nilqakom għal programm ieħor Politico. Illum ġewwa l-istudio miegħi nilqa' l-kandidat indipendenti is-Sur Edwin Vassallo, nirringrazzjak tal-li rġajt kont magħna. Edwin, għejdilna xi ħaġa fuq kif għaddej fil-kampanja bħalissa. Dan huwa l-laqa ta' dialogu kif kont insejħilha meta konna niġu hawnhekk u nagħmlu dawk il-laqgħat ta' dialogi biex bijhom issa naslu ħalli nagħlqu il-kampanja elettorali tiegħi għall-Parlament Ewropew. Kienet kampanja li tatni sodisfazzjon, kienet kampanja elettorali fil-fehma tiegħi pożittiva. Tkellemt rigward il-ħtieġa li narfu kemm huma importanti fit-tfassil tal-politika tagħna u ħajjitna il-valuri. Kienet kampanja fejn provajt mat-tim tiegħi nuru xi tfisser rispett lejn id-diversità u rispett lejn id-diversità huwa valur ewlieni li rridu nibnu fuq pajjiż, ħankunu differenti, ħajkonna opinjonijiet differenti, ħajkonna ideoloġiji differenti, imma mhux nikkanċellaw lil xulxin, mhux niċċensuraw lil xulxin, mhux inwarbu lil xulxin, mhux niġu naqgħu nqumu minn xulxin, irridu nsiru kapaċi u konxi kif ngħixu flimkien. Għaliex dik kienet però waħda mill-iktar drawbacks jew esperjenzi negattivi li kelli. Il-fatt li jiena xtaqt ikolli l-libertà li nasal għalant in-nies imma rajt li kien hemm ċensura kbira. U ċensura kbira fuqi. Għaliex fost l-oħrajn jiena sodisfatt għax ma nkunx qed nikdeb meta ngħid nisrani fil-politika, meta ngħid jagħtuni t-timbru ta' konservattiv, għax jiena naħseb illum meta tkun nisrani fil-politika żjed radikali milli konservattiv. Mhux hekk fil-verità. Ma' persuna li ltqajt magħha ftit ilu f'dan l-istudju, imma hekk konna qegħdin ngħidulhom kważi l-liberali huma l-konservattivi għax iridu jħallu l-liberalizmu donnu lilu biss jeżisti. Allura iżjed tibda tarak bħala radikali qed tipprova tibdel kollox mill-qiegħ, però il-lob tal-kliem inħalluhom għal nhar it-tnejn. Għaliex inkunu nistgħu naraw il-voti u nsarfu dak kollu li ġara. Però iċ-ċensura iva, ċensura uritni kemm f'dan il-pajjiż, f'din l-Ewropa, f'din l-umanità li qegħdin ngħixu fija fil-preżent, donnu m'hawnx il-libertà li naħsbu li hawn. Din kienet fil-qofol il-kampanja tiegħi u biex nagħlaq dan il-ħsieb la tajtni ċ-ċans Malcolm. U nirringrazzjak ta' din l-opportunità li qiegħed għal din laqgħa ta' dialogu għax anka għadni kemm smajt li semmija jistgħu iċemplonna jew inkella jikbu il-mistoqsija u nirrisponduhom hekk għandha tkun. Il-politika tkun mibnija fuq id-dialogu. Darba niftakar ta' kont flaqat meta konna għadni fil-Partit Nazzjonalista u xi ħadd tgħawdex kien qalinna meta l-Partit Nazzjonalista dialoga rebaħ u meta waqaf jiddialoga tilef. Il-ħajja hija mibnija fuq id-dialogu. Dak kien espressjoni ċara ta' x'in il-verità. M'għandniex nimponu ideal fuq xulxin, m'għandniex nimponu ħsieb fuq xulxin, imma għandna niddialogaw. U fejn ma naqblux ifisser li għandna niddibattu. Però mhux nieħdu lil xulxin for granted u għax ma naqbilx miegħek kif għad l-ewwel nipprova nikkanċellak laqqas biss inħallik teżisti. U t-tieni ħsieb li jitgħallimt minnu waqt li bdejna din il-kampanja, il-valuri kien hemm min qallu jisek l-isqof titkellem u kien hemm min qalli jisek il-President titkellem dejjem titli tajbin. U t-titli li lajt f'din il-kampanja elettorali kieku kienu degrees tal-università. Għandi fejn inkun rettur ta' żewġ universitajiet. Jaftiħu żewġ konsulenti. Populist, konservattiv, estremist, ma nafx ma qalu lix. Imma r-realtà qiegħdaw. Il-ħsara li għandna fl-Unjoni Ewropea, il-gwaj li għandna f'dan il-pajjiż, is-soluzzjoni sabiex nerġgħu nimxu pass il-qoddim, mhux nerġgħu lura, nimxu pass il-qoddim. U nsibu saqajna lejn il-korrettezza politika li neħtieġu huma l-valuri ta'. Il-valuri mhumiex ideali biss, imma l-valuri huma proposta tangibbli
U mhux pass lura lejn li modi, imma pass il qoddim lejn it-tisseħ tal-modernizmu. Jien nista' ngħid ħanamlek modern. Jien nista' ngħid ħanamlek għall-avangward. Imma x'valuri santik jien? Fuq liema ideal sa nimxu l-qoddim. Meta xi ħadd jesprimi lilu nnifsu miegħek fuq valuri jkun qed itik il-blueprint ta' fejn jixtieq jasal, ikun qed itik il-pjanta ta' x'biħsiebu jagħmel. Jekk ikollok il-valuri, kapaċi jkollok viżjoni. Aħna jien tkellimt fuq il-valuri. Qed tisma' għax għand il-valuri x'inhuma l-proposti, kolli ċans nitkellem fuq il-proposti. Qed jiena fl-Unjoni Ewropea kien kun elett nissieħeb mal-ICR u dan għedtu f'Mejju li għadda. Imma jekk ikollok il-valuri, tipplejsja lilek innifsek x'imkien. Bla valuri taf kif inhu dan il-pajjiż. U ġelli semmejta f'dan l-studios bħal binja li waqgħet fuq dak iż-żagħżugħ John Paul Sofija. U naqbel ma min qal minn dak it-tifrik, minn dik id-disgrazzja, minn dak l-iskandlu pajjiżna ma jtgħallem xejn. Xejn. Ir-raġuni mhux għax inkjesta pubblika jew inkjesta maġisterjali, mhux dak qed ngħid. Dik il-binja kienet qed tinbena brikka fuq brikka mingħajr sement. Pajjiżna hekk qed jinbena. Brikka fuq brikka mingħajr sement. Is-sement huma l-valuri. Femm m'hemmx valuri, il-bricks fuq bricks, binja ta' brikka fuq brikka, ġabla fuq ġabla, mingħajr m'hemmx li għada petata sa tisfronda. U pajjiżna qed jisfronda bħal dik il-binja li waqgħet fuq dak iż-żagħżugħ li jaħfillu John Paul Sofija. U pajjiżna bħal John Paul Sofija, l-poplu tagħna huwa bħal John Paul Sofija li qed jaqa' fuqu dan il-pajjiż ġabla fuq ġabla il għaliex iddeċidejna li nistgħu ngħaddu mingħajr il-valuri xejn mhu xejn u hekk jgħidu lin-nies iva spiċċa kollox. U allura l-appell tiegħi hu jekk spiċċa kollox, ivvotaw għal-valuri. Ivvotaw għal min jemmen fil-valuri. Ħalli għalmenu nuri l-żewġ partiti l-kbar wara l-elezzjoni li jekk jaraw riżultat favur il-valuri jibdew jemnu, jerġgħu jibdew jemnu li f'dan il-pajjiż baqa' min jemmen fil-valuri. Forsi bħala establishment politiku ta' naħa oħra jerġgħu lura jibdew jemnu li jeżisti sewwa u jeżisti ħażin u mhux kollox sar xorta qisu xejn mhu xejn. Mela, għadek kif semmejt il-valuri in ġenerali. Ma tafx dil-ġimgħa jew il-ġimgħa l-oħra ġewwa l-Ġermanja għadhom kemm għaddew liġi. Li min ixerret il-pornografija ta' tfal voldri xi ħaġa fil-fema tiegħi skifuża muqżiża u tal-biża' jibda jeħel ħafna inqas ħabs milli kien kważi ir-reat kważi jispiċċa. F'Malta issa wkoll qed jiġi propoż biex l-età tal-kunsens tinżel għal 14-il sena. Issa, jien personali nista' nifhem forsi xi ħadd għandu 14 ikun ma' wieħed ta' 15 jew 16 tgħaddi, però da hekk ħajamlu l-liġi kif ovvjament probabbilment jagħmluha jiena u inti. Nistgħu nsibu tfajla ta' 14-il sena u jkollna x'naqsmu magħha mingħajr l-ebda konsegwenzi. Da ma taħsibx li kważi qed nirregolizzaw il-pedofilija. Ukoll. Mela, Malcolm. Għax din il-liġi tkun pass biex tarsa l-enfant titkellem inti. Illa għaliex kull liġi arħan nibdew nitkellmu hekk. Liġi issir minn gvern, minn parlament li jaf fejn irid imur. Jekk jaf li jrid jasal ma jasalx hemm l-ewwel. L-ewwel jasal pass il qoddim. L-ewwel jiftaħ konsentura. Bħalma ftaħna konsentura f'tal-abbord. Iż-żewġ naħat tal-Kamra l-Parlament Malti l-establishment li tfisser il-klikka bil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista qablu fuq l-abbord. Għal żewġ kundizzjonijiet kif miktuba fil-liġi, illum neħħew il-pina tal-4 snin ħabs. Għal min isejħilha ratifikazzjoni ta' dak li kien hemm miktub, dan huwa pass il qoddim biex għada dik il-konsentura titneħħa u minn floka niftħu bieb. Imbagħad darb'oħra nwaqqgħu ħajt. U l-abbord ikun daħal. Ma jidħolx immedjatament, jidħol fi stages. Issa għamilna l-ewwel stage.
Il-pedofilija jekk tidħol. Missa tidħol mill-lum għal-għada x'inkella il-politiku jaf li jkun qed jaħsad poplu. Mela llum il-liġijiet anke mill-Unjoni Ewropea minn din l-umanità globalista li qed tipprova ġġib il-bniedem żibel, qed tipprova l-bniedem iġġibu xejn mhu xejn, u l-bniedem jispiċċa żibel, il-bniedem jispiċċa xejn mhu xejn u naf x'jien ngħid u mhux qed ngħid il-kelma żibel u mhux qed ngħid skużi għax hekk qegħdin inġibuh lill-bniedem bil-mentalità tagħna tax-xejn mhu xejn. Il-bniedem qegħdin inneħħulu d-dinjità tiegħu tal-umanità tiegħu. Meta l-bniedem tneħħilu d-dinjità tal-umanità tiegħu, il-bniedem laqqas daqs l-annimal ma ħallejtu. Spiċċa qar mill-annimal. Għaliex illum għandna min. Jekk titla il-ġnejna ftit pass il-bot minn hawnhekk fekruna u tbit il-bajt, immorru nagħmlu il-jieli magħha biex naħdu ħsieb u sewwa nagħmlu ta' Sewwa xi ħaġa sabiħa, imma mbagħad. Ħalli naraw li ma nisfrattawlix derk il-wilt. Imma mbagħad l-istess nies li jmorru jieħdu ħsieb biex jaraw li dak il-bajt ifaqqas huma l-istess nies li jċabċbu għall-abbort. Mela nieħdu ħsieb il-bajda tal-fekruna. Imma il-wilt li hemm fil-ġuf tal-om, dak laqqas ngħidulu fetu, dak laqqas ngħidulu tarbija, dak ngħidulu ħafna affarijiet imma żgur li mhux ħajja għal min irid l-abbord. Il-pedofilija hija l-istess ħaġa. U ħażin għalih din hija xi ħadd qal il-gwerra qaddisa. Ejja nużawha dik il-kelma mela li nużaw. Ejwa jien niġġielidha l-gwerra qaddisa kontra l-abbord, kontra kull ħaġa li tneħħi d-dinjità tal-persuna umana. U niġġielidha minn dan l-istudju u niġġildula fit-toroq u niġġildula fil-pjazzess u fejn ikun hemm bżonn. Għax il-bniedem jekk mhux se jibqa' bniedem ta' xejn qegħdin hawn. Jien ta' xejn qed sewwa dan il-manifest tiegħi fi ferba' kelmiet. Jien nemmen fil-bniedem, jien kontra l-abbord, favur il-ħajja. Favur il-ħajja jfisser. Favur il-ħajja ta' dik it-tfajla ta' 15-il sena. Favur dik it-tfajla għada ta' 10 snin. Favur il-ġuvni għada ta' 10 snin u ta' 9 snin. Li mhux se jkollu iktar il-liġi tipproteġġih minn xi adult u għada pitada tiġal ġnus maquda kien hemm tentattiv li qegħdin jibdew jgħidu fil-ġnus maquda li adult mhuwiex m'għandux jiġi akkużat pedofilija meta jmur ma' tifel għax dak għandu dritt għal dik is-sesswalità. Jekk jogħġbu jagħmel hekk, issa jekk sa naqbdu dinja, jekk sa naqbdu ħajja fejn il-qofol ta' drittijiet umani huma l-pjaċiri sesswali. Tivvotaw lix. Imma jien xorta fit-triq sa nibqa'. Tivvotaw lix. Imma mintomx qegħdin talqu li għax mintom sa tivvotaw li. Jien aħjar ma nkunx elett għax nemmen f'xi ħaġa. Milli nkun elett għax giddieb jew ma nemmen f'xejn. U ġejtaw ngħidilkom f'dan il-każ biex ma tivvotawlix. U nirringrazzja l-Alla li minix fil-Parlament u jien ma nġibu l-ħadd sħun il-libda naħa tal-Kamra jekk tasal li jkun hemm naħa fuq il-Kamra, naħa tal-Kamra u tivvota għal din il-liġi li jinnaqsu l-età u ma jibqax iktar tal-konsens. U allura ma jibqax iktar rejat. Illum għal 16 sena. U llum għal 14 sena u ma jiġi xi politiku jgħidilna stabbilit f'dan il-pajjiż li dan huwa dritt ċivili ta'. Għax issa drittijiet ċivili bid-drittijiet ċivili kollha tagħna se nibdew innezzaw id-dinjità lil bniedem. Jiena naraf li kull bniedem għandu dritt iħobb il-min irid iħobb. No, m'għandix problema b'din. Imma ma jfissirx għax jien għandi dritt inħobb il-min irrid jien nagħmel żibel lil min nasal biex inħobb ta'. Għax imbagħad hekk dik mhix imħabba issa. Uża warmi u jien il-bniedem għandu d-dinjità u sija jekk hu bniedem b'saħħtu, sija jekk hu anzjan, sija jekk hu diżabilità, sija jekk hu ta' kulur skur, sija jekk hu ta' kulur ċar, sija jekk hu ta' reliġjon tiegħi, sija jekk mhux ta' reliġjon tiegħi. Għalija kull bniedem huwa ħolqien ġbija talla. M'għandix bżonn liġijiet tal-ugwaljanza biex jien nistma' lilek
lil Mario u kull minn f'dan l-istudju su gwali. Għax jien f'kull bniedem nara ix-bija talla. Issa minn ma jifhimx dan il-lingwaġġ irid jirredukolani. Bl-Ingliż ngħidlu go ahead. Bil-Malti ngħidlu kompli ma tkunx l-ewwel wieħed li rredukolajtni, imma inti tirredukolani u jien nirrispettak. Inti tħak bija u jien nirrispettak. Għax jiena nemmen li l-ħażin irid niġġielidlu bit-tajjeb. Imma t-tieni fatt, jekk il-Ġermanja għażlet li r-reat tal-pornografija tnaqsu. Tat-tfal, ovvjament. Ta' fuq it-tfal, mela allura l-Ġermanja dieħla f'inkwiet kbir soċjali. Illa li xmerkim, dan huwa fatt sagrosan, dak li huwa moralment ħażin huwa soċjalment ħażin. F'ħajjitna u fil-politika. U illum ma noqdux ngħidu għaliex għandna l-mental health problems ta'. Illum ma noqdux ngħidu għaliex għandna d-depressjoni. Jiddispjaċini. Imma illum il-ġurnata kemm jinna li tlifna jew daħluna ċertu mentalità fejn everything goes, tista' tagħmel li trid, permessività enormi u nsejħula rivoluzzjoni sesswali. Illum wasalna biex qegħdin inkisru tfal ta'. Għax dawn it-tfal għadha sa jikbru ta'. Dawn it-tfal għadha sa jkunu l-irġiel u n-nisa tagħna ta'. Adulti. Dawn huma wliedna ta'. Mela dak it-tifel li inti sa tara ritratt tiegħu fil-pornografija dak m'għandux missieruhom. U dak għada petada mhux se jkun missier jew dik sa tkunhom. U allura qed tara kif qegħdin inkisruha l-familja. Mhux tab xejn jiena ħriġt bħala l-uniku kandidat f'din l-elezzjoni mill-kandidati kollha. Jien m'iniex nirrappreżenta partit. M'iniex qed nirrappreżenta lili nnifsi. Jien qed nirrappreżenta vot favur il-ħajja, familja u libertà, tivvotawx lili. M'għandi xejn tajjeb jien biex tivvotaw li. Ivvotaw li for what I stand for. Għal dawn il-valuri, mhux vota għalija rrid jien. Jien li ninkwieta u ngħid wertet it-tifel għalli ma papa għetlu wertet sabiħ tiegħi. Wertet is-sagrifiċċji kollha, wertet it-tajjir kollu. Wertet iċ-ċensura kollha, wertet in-nies kollha li daħku bija, wertet dawk kollha li tkażaw, wertet dawk kollha li qalu dak kollu li qalu fuqi. Imma taf għaliex ikun wertet fiex inxaħat tiwaqqani għaċċajt jew jirredukolani, fiex ħin niftakar li qed nipprova nsalva ħajja fil-ġuf. Qed nipprova nsalva dak it-tifel minn dik il-liġi tal-pornografija u jiena waħda mill-proposti tiegħi niġu għalihom, waħda mill-proposti tiegħi hija kontra wkoll il-pornografija. Jien mhux irid inċedi u nara liġijiet li l-pornografija inaqsula l-ħtija. Il-pornografija nuqqas serju tal-libertà tal-bniedem. Kemm għal minnu vittma tal-pornografija għax jispiċċa m'għandux libertà għax jispiċċa skjaf ta' dik id-dipendenza. Dipendenzi dawk li huma. Sa ta' kien id-droga. Ejwa, rajtu fuq il-post tiegħek. Id-dipendenzi ma jħallunix liberi jekk jien għandi dipendenza fuq il-pornografija. Jien ma nibqax iktar liberu. Jien nispiċċa liability anke l-post tax-xogħol tiegħi. Jien immaġinani xufier u jien għandi d-dipendenza tal-pornografija. Jien moħħi ma tibqax ċar biex jiena nkun safe on the road. Immaġinani jiena naħdem x'imkien fil-għoli għax moħħi il-pornografija tħassaruli. Id-droga daqstant ieħor, ix-xorb daqstant ieħor, il-lob tal-azzart, il-lob tal-flus daqstant ieħor. L-ebda dipendenza ma tħallina liberi, se jista' jkun hawn min jgħid għax jiena nibda nimmaġina u nisma' min jgħid ma inti kemm inti dejjaq. Kemm inti dejjaq, imma aħna qegħdin nitkellmu fuq pornografija ta'. Aħna qegħdin nitkellmu meta tispiċċa dipendenti fuq il-pornografija. U jekk il-Ġermanja rridu jkomplu jkissru xi tfisser familja, allura jaqbdu din it-triq. Imbagħad jiġi bħal Macron u jgħidilna dan huwa dritt ċivili. Rrid indaħlu fil-Kostituzzjoni ta' Franza l-abbort. Imma qed ikissirha lil Franza ta'. U daħlu meta kellu gwerra ċivili mal-bdiewa.
Żgur biex Alright? l-attenzjoni ma U tkunx. l-istess bniedem li huwa Macron li daħħal il-liġi tal-abort huwa l-istess kap fl-Unjoni Ewropea li jrid imur jieħu lis-soldati tiegħu ħalli jiġġieled ma' Putin. U tibda tinduna li dawn il-kapijiet ta' dawn l-istati xi ħaġa f'moħħhom mhijiex taħdem sewwa. Dawn għandhom problemi anka huma. U dan li rridu noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Ifmu sewwa lil min qegħdin tivvotaw. Ifmu sewwa kemm il-ħakma tal-flus hija prominenti fuqhom. Għax illum il-ħakma tal-flus saret toħloq il-priorità tal-għażliet fil-politika tagħna. U mhux ta' bxejn illum għandna gvernijiet li qed jgħid Malcolm bħal Ġermanja inniżlu ir-rata tal-pornografija x'illum permezz tal-pornografija kif qed tiġi imxerda qegħdin inkissru liż-żgħażagħ tagħna, qegħdin inkissru l-familja tagħna, qegħdin inkissru s-soċjetà tagħna. U allura il-globalisti minn fuq dawk li jisponserjaw dawn il-liġijiet, dawn li jħallsu lil dawn il-politiċi biex jagħmlu dawn il-liġijiet, qegħdin jirbħu Ewropa mkissra. L-Ewropa rridu nibnuha moralment. L-Ewropa rridu nibnuha fuq familji moralment b'saħħithom. Dik l-għajta tiegħi ma ġara xejn jien jekk ma nġibx voti, ma dak li qed nitkellem fuqu huwa l-verità. Għax huwa l-ġejt li nixtieq lilek bħala persuna, lill-uliedek, lill-ulied ulidek, lill-familja tiegħek. Staqnet xi ħaġa. Ħanaddi kont. Sekonda ma tkompli inti. Għandna messaġġi xi messaġġi. Ħanieħdu l-messaġġi ma Jekk jew. ħanieħduhom aktar tard. Jekk tarani qed indum ngħidli biex naqta' fil-qosor għax jiena inkun mimli bil-ħsibijiet. Ġifieri jagħmlu d-domandi mbagħad naħduhom Ejju. waħda fl-ispazju tagħhom. Xi ħaġa li xtaqt ngħid nkompli nżid ma dan semma Edwin fuq il-pornografija. Il-pornografija fi żmienna pereżempju ma kienx aċċessibbli ħanejtek fi żmienna fin-90s jew 2000s ma kienx daqshekk aċċessibbli kemm hija llum. Illum għandek aċċessibilità fejn it-tfal tista' tgħid ta' kull età jitlu ġas jabsu buttuna li huma overrated u jibqgħu deħlin qisu xemm u xejn. Ġifieri issa din qed issir nistaqsi għatta apposta biex inkisru l-ġenerazzjoni futura għaliex inti qed tara din hemmhekk, inti forsi għandek 20-30 sena għandek esperjenza tal-ħajja biżejjed illi tinduna li hemmhekk qed ħaġa fake. Imma jekk inti għandek 10 snin, 11 sena, 12 sena, inti m'intix qed taraf li dik hija fake, qed taħseb li dik hija ħajja reali, li inti tara 10 tirġiel fuq waħda, li inti tara mara tissawwat, li inti tara. Ġifieri għalfejn l-Ewropa u jinsaqsi għalilek Edwin jkun fil-Parlament Ewropew ma tagħmelx sigurezza illi dawn is-sajts jarġgħu morru lura għalli kienu qabel u wieħed ma jkunx jista' jidħol bl-ebda mod lek ma jkollux l-età neċessarja illi jidħol tkun iktar secure il-ħeċċa anke jkun hemm ħlas għax ix le. Imma almenu inti ma tidħolx f'daw is-sit daqshekk faċilment. X'taħseb inti Edu? L-ewwel ħaġa grazzi ta' din il-mistoqsija u l-min għamillek dik ir-rimarka. Lele din għamilta jien. Mario, all right, grazzi lilek. Jiena is-sitt proposta tiegħi u tidher anke fuq il-Facebook tiegħi jien mhux qed ngħidha għax qed hawnhekk illum, naħdem kontra l-vjolenza diġitali u nara li nibdew nirristrinġu l-aċċess għall pornografija online. Hawn xi kandidat ieħor, hawn xi partit politiku kbir tagħkom din il-proposta, hawn xi ħadd jimpurtah min-nies. Issa xi ħadd jista' jgħid infassallok kif qalu li estremista, xi ħadd jista' jgħid populista, ma ġara xejn. Imma jekk irid jibda jimpurtana min-nies u mill-familji tagħna minn bniedem anke bħala ħaddiem bħala professjonista, kif qed tgħid inti Mario iva. Dawn iridu nibdew nieħdu ħsiebhom minn issa. Mhux illum l-ikbar teacher li sar għandna fil-pajjiż fl-Ewropa huwa dan li jissejjaħ mobile, Facebook, TikTok. Kull it-tifel żgħar tiegħi li papa, it-tfal sħabi jaraw kollox minn fuq u da. Kollox jaraw minn fuq u jien ngħidlu jiena nara dak li nfittex li nara. Nara tiegħi biss għax il-ledru fasallu biss infittex. Sewa imma illum danu u din il-problema tal-ġenituri mhux li tgħallem l-tfal, it-tifel tiegħek x'inhu jgħallem. U l-pornografija aħna jrid ikollna fil-klassi tagħna dan huwa l-kurrikulum tal-inklużjoni li jeħtieġ ikollna li fil-pornografija mhux innaqsula l-età jew tar-rejat.
Rridu nagħlmuhom li fil-pornografija kollox fake. Kull ma tara fuq it-television kollox fake. Mor ixtri karozza fuq x'jgħidlek li tagħmel dik il-karozza waqt ir-riklam. U kull ir-riklam ta' karozza huwa fake. Il-bniedem li naraw hawnhekk sa anke l-vjolenza diġitali, il-vjolenza tal-ġilied hija fake. Ħadd mu b'saħħtu biex jiġġieled kontra erba' ġlied. Però li mhux fake. Huma l-istudji li qegħdin joħorġu, Naqbel fihom. qegħdin juru ċar li għandek ansjetà kbira. Affarijiet hemm. U Mario, tispiċċa anke qabel tiegħi. Tlet affarijiet hemm li mhumiex fake. Il-flus involuti f'din l-industrija. Il-flus. U dawn huma parti mill-kriminalità organizzata u waħda mill-proposti tiegħi li l-Ewropa u anke f'Malta mela ma għax ma nagħmlux gwerra, da żgur li għandna dik nagħmlu gwerra. il-gwerra. Ejja nagħmlu gwerra kontra il-vjolenza, kontra l-kriminalità organizzata. Ejja nagħmluha gwerra kontra dawk kollha li qegħdin jimmaniġġjaw lin-nies, traffikar tan-nies, anke għall-użu tal-pornografija, għall-użu sesswali. Ejja nagħmluha gwerra mhux kontra Russja ta' nagħmluha gwerra dik ejja nagħmlu paċi llum qabel għada. Ejjew nibnu l-armamenti tal-Ewropa kontra l-baroni konna fi żmieni naħseb jiena tik ikbar minnek, mhux se ngħid tiftakar, imma meta kont hekk ġuvnot jien żagħżugħ, ma nafx li minnaw fl-istudju ukoll iżgħar, ma konna nitkellmu fuq il-baronijiet ta' droga. Illum m'għadniex insemmuhom il-baronijiet ta' droga għax saru r-rejiet ta' droga. Kibru llum m'għadhomx baronijiet. Illum għamilni legali droga. Sawa, illum għazek. Mela meta kont żagħżugħ jien, il-politiċi kienu jitkellmu fuq il-baronijiet ta' droga. Illum spiċċaw il-baronijiet saru rejiet, imperaturi ta' droga. Illum rebħu fuq il-politiċi. Għax kif qed tgħid inti ftit ilu kellna proposta mill-gvern, mill-istat biex inżidulek l-ammont tas-sustanza li tista' tippossedi inti, iżomma l-possess tiegħek. U rrit niltaqa' miegħu dak ir-raġel mir-Rabat, Kamilleri, għax naf ismu bl-amment. Għamel l-isbaħ kampanja bħala bniedem li kien vittma ta' droga qed insemmih pubblikament għax qalu. Sawa bida jurina l-Smarties, sawa baqgħet moħħi biex jispjega x'ammont qegħdin nagħtu. Ħbib tiegħi, jien ma tħallx ta' għal din l-elezzjoni biex bil-fors nispiċċa fil-Parlament Ewropew, jien tħalt għal din l-elezzjoni biex inkun nista' nkellemkom. Għax ma kellix mod ieħor kif nitkellem magħkom fuq dawn il-problemi ta' vera li qegħdin niffaċċjaw din il-bidu ta' politika ġdida li għandna bżonn. Mhux b'10 sinjuruni kbar li hawn fil-Ewropa jew f'pajjiżna nagħmluhom tapit aħmar, ngħidulhom kollox iva. U l-itfal tagħna inġibuhom żibel. Ħanejdek minn fejn ġibta din il-kelma żibel. Daħlet il-ħanu tkellemni u kienet irrabjat aktar milli qed irrabjat jien bħalissa. U qalt li Edwin ġabuna żibel li jenna. U din daħlet karta f'idejja sawa għaliex ġiet imkeċċija minn fuq ix-xogħol. U marret f'xi uffiċċju. U din ovvjament illum il-ġurnata hemm min jaħdem brata orħos minna, barranin. Allura din l-om Maltija spiċċat għart li aħna ġabuna żibel. Issa bħal din l-om li l-lum qed tiġi qed tqis lilha nfisha din il-kelma. Illa għaliex sabieta tikkompeti b'mod inġust ma' min qed jitħallas inqas minnha. Għada pitada, iż-żgħażagħ tagħna ta' it-tfal tagħna fl-iskejjel tagħna. Għada pitada san kisruhom ta'. Fil-fatt ħafna jitilqu. Jikbru jitilqu mill-ewwel. Imma Malcolm, mhux waħda mill-ikbar fraġelli li għandna f'dis-soċjetà tagħna. Bla dubju. Mela x'qal xi għandhom jiġu tal-Fitch u jgħidulna A++ u jiġu l-oħra Moody's u jgħidulna. Anzi Moody's l-aħħar li ġew għalunna oqdu attenti għas-saltna ta' dritt u għall-korruzzjoni. Għall-korruzzjoni tal-ħajja fejni. Imma aħna qegħdin nitilfu l-korrettezza morali ta'. Korrettezza morali nitilfu għax tlifna l-korrettezza ir-responsabilità korretta ta'. Tlifna r-responsabilità morali tagħna. Aħna sempliċement biex nibqgħu fil-gvern, min irid ikun fil-gvern, qed iroxxi l-bżar fil-għanejn. U jroxxi l-pjaċiri kollha li jista' jroxx. Sa frattant, iż-żgħażagħ
Wara li dan il-gvern tom kull marit u l-oppożizzjoni bdiet tinduna li jekk missa tkun bħal gvern donna sa taqa' lura jekk missa ssir liberali bħal gvern m'għandix ċans li tieħu U l-post. xorta baqgħu sejrin lura. U xorta baqgħu sejrin lura u iżjed minn hekk qar minn hekk. Terz taż-żgħażagħ jgħidulna jistħu jgħidu li huma Maltin. Qatt ma smajt dibattitu fil-Parlament Malti fuq din l-istatistika biex jiddiskutu il-Laburisti u n-Nazzjonalisti għaliex għandna terz tal-istudenti taż-żgħażagħ tagħna jistħu jgħidu li huma Maltin. Din l-ikbar korruzzjoni li ddajjaqni jien. Il-korruzzjoni kollha ddajjaqni tal-flus. Imma l-korruzzjoni taż-żgħożija meta sa nibdew niddiskutuha? Il-korruzzjoni tal-ħajja meta sa tibda tinkwetana? Il-korruzzjoni tal-flus kera, imma qabel ma korrompejna l-flus ikkorrompejna l-valuri. Ġibna xejn mhu xejn, ġibna kollox tajjeb, israq, oqtol. U jekk inti kapaċi toqtol tarbija fil-ġuf, sa tiddejja għada tisraq 10 miljuni. Mhux hekk. U jekk inti għada trid tagħti il-droga li żgħażagħ tagħna u tgħidilhom minflok daqshekk, ikolkom daqshekk, sa tiddejja għada tixraq 20 minflok 10. U inti jekk int min tista' tiddejjaq tkisser il-familja biex inti tibqa' fil-poter jew tirbaħ il-poter. Sa tiddejjaq tagħmel il-korruzzjoni tal-flus. Il-korruzzjoni tal-flus sa tibqa' magħna. Kemm għandna problemi f'dan il-pajjiż? Ħaġa waħda ċert minna. Għada sa jkun għar mill-lum. Għada ħajkun għar mill-lum. Barranin ħajkonna iktar mill-lum. Għax qegħdin nibnu fejn jiġu jaħdmu iktar mill-lum. Ma nistgħux ngħaddu mingħajrhom. Apposta qegħdin inkabru iktar. Il-familja Maltija qed tiġkien. Ma nafx allura għal min qegħdin nibnu. Illum għaddej minn qudiem il-Mosta Technopark. Rajt il-barranin ħerġin ħaddiema barranin. Good luck li qegħdin nipprovdu dan ix-xogħol. Imma l-Maltin fejn huma? Dalwaqt il-Maltin sa niġu minoranza f'pajjiżna. ċertu l-lokatajiet diġà din hekk anke l-elezzjoni li għaddiet il-Kunsill. Imma dalwaqt mhux se jkollna, jiġifieri jekk terz taż-żgħażagħ tagħna. Mhux għax tħallna fl-Unjoni Ewropea sa jmorru jippruvaw għal employment għal impjeg aħjar għax huwa dritt. Ta' ħajja ħarbu ta' din mhux immigrazzjoni irregolari. Tista' tkun żgħażagħ jaħarbu ta' qishom qegħdin ifittxu kemm politiku x'imkien ieħor ta'. Imma bil-polit. Bil-polit mhux għax qegħdin jaħarbu politikament, imma politikament dawn ta'. Dawn imma qatt ikkonsidrajna li aħna se jkollna żgħażagħ dissidenti politiċi għax moralment jistħu jgħidu li huma Maltin. Din razza ġdida ta' ġens ġdid ta' Maltin li ħanitilfu aħna ta' terz ta' żgħażagħ tagħna fl-Università jew fl-Emkast. Laqqas sa ngawduhom jaħdmu professjonisti Malta. Għar minn hekk niltaqa' ma' ġenituri, ommijiet u missirijiet merkim u jgħiduli iġri tfal mhux imsiekin ħanitlef it-tifel ta' jitilqu. iġri tfal jillestu ħajjitilqu. La, jaqqat ma Niltaqa' ma' adulti kieku jien għandi iżgħar u m'għandix familja kieku jien nitlaq. Imma x'pajjiż da? Umbagħad kull ma għamilna f'dil kampanja elettorali rajna ż-żewġ partiti l-kbar iġeldu n-nies tagħhom, isaħħnu n-nies tagħhom, ixerdu l-mibeda tan-nies tagħhom fuq l-inkjesta tal-Vitals. Jakkużaw lil xulxin il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista bl-istess ħtija. Iż-żewġ partiti, il-klikka politika, għamlet lilha nfisha l-imħallef il-ġurija u l-bojja. U kull minnhom rassa għal wieħed tiġaħati u għan-naħa l-oħra qisu xejn mhu xejn. Imbasta noħorġu n-nies jivvotaw, jien ma nafx kif sa tkun issa x'sa jkun id-diskors fuq din l-inkjesta l-ġimgħa d-dieħla għax imbagħad in-nies ikunu ħarġu jivvotaw. Mhux hekk. Jiena narġa' ngħid, jien naħseb li qed ngħid, iżjed sa jkun hawn nies m'għandhomx joħorġu jivvotaw li milli joħorġu jivvotaw li, imma jiena mhux se noħroġ minn hawn u ngħid jiena gdibt. Mhux se noħroġ minn hawn u ngħid jiena tħakt b'xi ħaġa, jien ġejtaw. Jien l-avversarji tiegħi mhumiex il-Partit Nazzjonista u l-Partit Laburista, l-avversarji tiegħi. Tafu min huma?
L-avversarji tiegħi dawk li huma kontra tiegħi huma l-egoizmu, l-individualizmu. U x-xejn mhu xejn. Ta' jiena l-ewwel qabel kollox, jiena Alla sidi, għax anke l-kmandament issa qlibna. Alla għalinna jien u Alla sidek, issa aħna qegħdin ngħidu li jien. Alla sidu ma jkollix Alla ieħor ajri. U inti tindaħal xoqgħod hemm. Se jekk qed nidej nispera li minix, ma qas qed nikdeb jgħid li ekku. Għax il-bniedem hekk sar, għamel lilu nnifsu Alla issa. Din ir-realtà li qegħdin ngħixu bija. Mela, Edwin, ħanaddej naqra l-Mario Mela. biex isaqsik xi domandi, ovvjament nafu li parti mill-kampanja elettorali għalkemm kienet tajjeb inti l-partit il-kbar bidlu l-kampanja f'tajji lej xulxin minnu l-aktar ħallil. Insomma bħal madrajna ma darba donna jisiktar taħraq fuq dal-affarijiet, però mhux jitkellmu li xjus reali. L-Ewropa għandha ħafna liġijiet deħlin fejn jidħol l-ambjent fuq il-Green Deal u Mario ħajsaqsik xi domandi fuqha. Mela, Edwin, kenna din l-Energy Performance Building Directive, illi din bażikament hija direttiva fuq il-bini li mirridu nirranġaw il-bini tagħna insomma biex nġibuhom iktar green u finalment dawn sa 2050 jiġu carbon zero f'din il-kampanja insomma tal-Green Deal u il-Fit for 55 li huwa parti mill-Green Deal ta' minn ngħiduh li u insomma din il-liġi issa għanejtek sa tista' tgħid għaddiet u għaddiet bi 370 vot favur u 199 kontra u 46 astensjoni. Issa dina kull ma jonqos tiġi approvata mill-Kunsill biex issir liġi. Issa dina il-bira anki ġibna xi insomma tkellimna minn barra fejn dawn ukoll qed jieħdu fondi fuq għadin tiġa li aħna għas-idea tagħha għandna il-bini li qed jinbena ġdid u qed irid jgħidha din illi mhux qed jinbena skont l-istandards li suppost iridu l-Unjoni Ewropea illi jinnifhimha li forsi l-bini ġdid iktar mill-qadim u iktar faċli biex inti tirranġaħ għax n-nefqa tkun inqas milli toqgħod kisser taqlaw. Ġifieri da anke hawnhekk qed ninduna wan li għandna il-partiti jew il-gvern hawnhekk f'dak każ li mhux qed jieħu ssieb illi jġib il-fondi neċessarji bħalma qed iġibu pajjiżi oħra biex jgħinu l-koppi insomma min jixtri il-bini ġdid. Tajjeb, u qegħdin naraw ħanejtek problema issa anke fil-bini il-qadim li jridu nirranġawh. Ġifieri x'sa nagħmlu ħankisru il-proposta tiegħi numru 5. Mela jekk il-proposta tiegħi numru 6 kienet naħdem kontra l-vjolenza diġitali u nara li nibdew nirristrinġu innaqsu jiġifieri l-aċċess għal pornografija online, dan huwa fatt, dawn huma miktubin. Il-proposta tiegħi numru 5 tgħidlek inkun kontra kull liġi tal-Green Deal jew liġijiet oħra ambjentali li jispiċċaw joħolqu taxxi addizzjonali fuq l-ispejjeż tal-bini u taxxi oħra għall-konsumatur jew restrizzjonijiet fuq il-bdiewa raħala u sajjieda tagħna. Mela jien din għaddiet. Mela, ma sajjena x'ħadam. nkun hemm. All right? Però inkun hemm u ma nkunx hemm skużani, din proposta tiegħi numru 5 li nibqa' naħdem fuqha. Anka l-għada tal-elezzjoni. Anke jekk mhux se nkun elett. Għaliex hija parti mill-kuntratt soċjali tiegħi li qed nagħmel man-nies meta ħriġt kandidat. Jien dawn il-proposti mhux se ninsihom. Dawn il-proposti huma l-kuntratt soċjali tiegħi mal-elettorat. Issa, mela x'qed ngħid hawnhekk l-ewwel. Fl-inqas kliem qed nipprova ngħid kapitli sħaħ. Inkun kontra kull liġi tal-Green Deal jew liġijiet oħra ambjentali li kollha għandhom raġunijiet validi, kollha għandhom raġunijiet tajba. Iżda jispiċċaw biex inġibuhom fis-seħħ, jispiċċaw joħolqu taxxi addizzjonali. U min se jħallas għalihom? In-nies, iż-żgħażagħ tagħna li tiġa hemm salbin biex jixtru dar. Ħampinġielek daqsxejn mod ieħor. Li jkun din il-liġi tajjeb għax jiena in a way m'iniex kontrija, ħannejtek, totalment kontrija, imma ħalli npinġi mod ieħor. Li jkun din il-liġi tajjeb tidħol fis-seħħ, però il-ċittadin
ma jħallas għalija din, jew iħallas verament affarijiet żgħar li ħaj gwadanja minna, ovvjament din ħadd igwadanja minna xi d-dar tiegħek ħadd teħli inqas elettriku għal ħadd tifranka mill-but, ġifieri ħadd tagħmel investiment in a way. Tajb però ikun hemm inċentiv li joħroġ mill-Unjoni Ewropea biex min irid jirranġa ikollu l-fondi neċessarji biex jirranġa. Inti hemmhekk imbagħad taqbel magħha? Jien sakemm qed ngħidlek kara. Ambjentali jispiċċaw joħolqu taxxi addizzjonali. Jien marrit l-lebda żagħżugħ u żagħżugħa li qegħdin jaħsbu li jkollhom familja jixtru l-appartament tagħhom. Dak li llum jiswa 350,000, 400,000, 200,000, għada jispiċċaw jridu jonfqu 100,000 iktar, 50,000 iktar euro, sempliċement għax għaddejna liġi. Il-gvern għandu jsisti, għandu jaħdem u għandu aġenziji b'min jista' jaħdem biex iġib il-fondi neċessarji sabiex dik iż-żagħżugħa u dak iż-żagħżugħ ma jispiċċawx jagħmlu tajjeb għal dawn it-taxxi. Mela l-objettivi jinekket fil-bidu, objettivi u skopijiet li huma tajbin. Mela jiena waqt li kont qed titkellem ħadd nota, kont diġà qed nirrispondik b'moħħi, objettiv tajjeb, delivery ħażina. Jiena d-delivery rrid tajba biex id-delivery tkun tajba daqs kemm hu l-objettiv. Mela l-objettiv huwa r-raġuni tajba. Mela x'inhu l-objettiv? Li aħna jkollna djar li fix-xitwa hemm bżonn tonfoq ħafna flus biex iżommhom sħaħ. U fis-sajf hemm bżonn tonfoq ħafna flus biex tifriskhom. F'kelma waħda, l-anzjani tagħna kienu ħasbuha qabel. Għaliex l-irtsiset kif kienu jinbnew. Kienu bil-ħitan ħoxnejn, illum mal-aħar nagħmlu hekk, imma kellhom mod ta' kif iżommhom lilhom infushom sħan fix-xitwa u fis-sajf kienu jkunu friski. Illum il-ġurnata dak huwa l-Green Deal nistgħu nispjegaw aħjar minn hekk. Imma tafx ma naqbilx magħha li għal dwar dan l-objettiv tajjeb ikun hemm mal-intis. Ikun hemm brimba. Dik ma naqbilx magħha ta'. Imma l-brimba ma naqbilx magħha. X'qed jiġri llum? Ħantik eżempju ieħor. U l-ewwel semmejt l-inċident li kellna ta' John Paul Sofija. X'kien ir-riżultat tiegħu? Saru regolamenti u wara dawk ir-regolamenti żidna l-ispejjeż mhux daħħalna s-serjetà ta' għax baqgħu jsiru iktar traċedji. Żidna l-ispejjeż tal-bini. Għax għal kull ħaġa li tagħmel hemm iktar firem x'irid jiffirma l-inġinier, x'irid jiffirma l-perejt, minflok perejt irid ikollok 2, minflok wieħed 3, għajna nibnu l-bini kif konna qegħdin nibnu jewar, il-periklu huwa għar, il-periklu żdied u l-ispejjeż żdiedu. L-ispejjeż żdiedu u l-periklu ma naqqasniex. Mela żidna dak li ma ridnex inżidu l-ispejjeż u il-min serraħna. Serraħna l-minu finanzjarment b'saħħtu li kapaċi jixtri dar antika llum għax kapaċi jixtrija u inti m'intix kapaċi tixtrija. Mela d-dar tan-nanna jixtrija minnu b'saħħtu jixtrija. Rajtu għandna 10 familji qegħdin jixtru kullimkien għax b'saħħithom jixtru u fiex jiġu biex ibijaw. Ibijaw li jridu jbijaw huma u mbagħad ħadd ma jista' jilħaq il-prezz li jridu jibnuhom. U din inkissru lill-familja. Hekk għandna illum f'Malta għandna 10 familji u jikmandawk fejn trid toqgħod, jikmandawlek il-prezz li trid toqgħod u dawn l-10 familji jikmandaw l-establishment politiku kollu. Għaliex dawn l-10 familji li wara li jibnu kullimkien f'Malta u ma nifqux noħorġulhom il-permessi tal-bini, iħallsu l-ispejjeż tal-kampanji elettorali tal-partit u tal-ieħor u mbagħad fil-5 snin joqdu jieklu jkun hemm min ikun hemm fil-gvern. U inti qod irrabja għax partitarju ta' partit A, inti tirrabja kontra dak għax partitarju tal-partit B, u dawn dejjem ikunu qegħdin fil-gvern. Din hija il-malintis li jkun hemm, jiġifieri jien l-objettiv tajjeb tal-liġijiet ambjentali all for. Imma li dawn il-liġijiet ambjentali jispiċċaw ikkisru l-żgħażagħ tagħna għax huma spiża li ma naqbilx. Għaliex Malta spiċċajna biex illum aħna bħala konsumaturi fi gżira jdu nħallsu taxxa fuq kull ma nixtru għaliex għandna kull ma jasal bil-vapuri. Sewa għaliex? Għaliex f'Malta l-politiċi tagħna l-MPs tagħna din tgħidilna ħarbitilhom. X'jiġifieri taħrabilhom? X'jiġifieri ħarbitilhom? Fejn kienu?
biex dawn jgħidulna ħarbitilhom. Ħarbitilhom is-sitta li huma, ħarbulhom il-ministri kollha li għandna. 5. Sawa il-5. Waħda ma tifvotax. Sitta għandna, għallik mill-5. Għandna sitta. Waħda Ma mill-li trejt, immem qiegħda għaliex mhix responsabbli. Għaliex ma fakritx il-5 l-4 l-oħra, il-5 l-oħra mela. Fiex kienet qed trassaq għal-vot fil-Parlament. Sawa taf x'għandna ħafna ta' farfar. U jimma le, ma nġibux sħun il-min immurem u joqgħod ifarfar. Ifarfar biex il-kbir jiekol iktar. U żgħir ikollu jħallas iktar. Dik mhux sewwa. Dik il-ġustizzja soċjali? U la hija ġustizzja nisrani, u laqas soċjalista. Dik il-ġustizzja soċjali. Għax il-liġi fejn nifisha tal-vapuri hija tajba huma biex naqsu il-heavy fuel oil li ħaraq ġifieri eventwalment. Mario, koll objettiv meta jiġi diskuss fil-Parlament dejjem jiġi diskuss tajjeb. Ma l-ebda mediċina li timbelek u tingħatalek mit-tabib għal skop ħażin, imma kull mediċina fiex ħin taqra il-fuljet tagħha u jgħidlek x'inhuma s-side effects. Tibda taħseb jekk toħodix jew le. Għax is-side effects tal-inqas mediċina tal-oġeħ ta' ras u kull twerwrek x'tista' tagħmilek. Imma aħna taf ma jgħidulniex il-politiċi is-side effects. Ħalejtek bil-heavy fuel oil? Le, jien nissuġġerixxi imma. Jien nissuġġerixxi iktar responsabilità politika. Tara l-valur fejn jidħol. Għax din anke l-ICR qed taħduha. L-ICR mhux qed jgħidu kontra l-Green Deal, infatti qablu l-ICR mal-inċentiva li l-karozzi jmorru għal Euro 7. Ġifi daw jaqblu mal-ambjent u mal-Green Deal, imma da kien hemm ħafna diskors. Veru xejn. Jekk ikun hemm Malti, għax jien m'iniex l-unika wieħed li qed ngħid inkun fl-ICR. Jekk inkun Malti fl-ICR, ifisser li se jkollna leħen fi grupp parlamentari kbir ġej minn gżira. Sissa l-ICR, jekk ma kellhomx minnu membru ġej minn gżira bħal mija Malta, l-ebda Kroat, l-ebda Pollak, l-ebda Spanjol, għalkemm għandhom biċċa kosta, ma jista' jitkellem bħalna għal din iż-żieda ta' taxxa jekk ma nkunux aħna li nitkellmu għax kull ma jiġi Malta ġej bil-baħar, mhux se jitkellem il-Pollak, mhux se jitkellem il-Belġjan. Ekku. Ħallu fik l-imtempiċi, ġifieri inti lest li taqbel ma dawn il-Green Deal, eccetera, eccetera, però jekk dikam il-darba li jkun hemm finanzjament l-empju bħal di tal-vapuri, il-pajjiż ma jkunx qed ibati finanzjament u beru it-taxxi. Ġifieri taqbel maħħa l-vapuri finalment ma jaħarqux. Jiena ma tlekx l-objettiv ma naqblux miegħu. L-objettiv naqblu miegħu. Skuża, jien fil-bidu bdej. Il-lelel tajjeb, imma fil-bidu bdej jiena li. Ġifieri għax din hija l-isjar dak dan id-diskors qed fuq YouTube. U jekk kemm jekk ngħid kelma tajba, kemm jekk ngħid kelma ħażina, ma ħajħassara ħadd. Mela jien fil-bidu qed dawn il-liġijiet kollha jkollhom objettiv tajjeb, skop tajjeb, u jien ma dak it-tajjeb naqbel. Mela għetlek skop tajjeb delivery ħażina. Jimma delivery ma naqbilx. Issa aħna li rridu hi responsabilta politika favur in-nies, favur iż-żgħir, mhux iktar kif sanġibuh komdu lil minu kbir, kif sanġibuh komdu lil minu żgħir. Jimporta nibdew naħsbu fiż-żgħir għal darba għax sissa dejjem ħsibna f'minu kbir. Dik il-bidla li rridu nagħmlu, bidu ta' politika ġdida tfisser. Politika fuq il-valuri biex nieħdu ħsieb lin-nies. Il-valuri mhux qegħdin hemm biex ma nibqgħux moderni, biex insiru moderni, imma bla valuri laqas moderni ma nsiru, bla valuri ġungla nsiru. Pereżempju, wieħed mill-argumenti li qed jargumentaw bih l-ICR huwa fuq il-karozzi elettriċi, li fil-fema tiegħi anke jiena naqbel ġifieri magħhom, illi isma' qabel ma mmorru dat-teknoloġiji, ejja tal-elettriku, ejja naraw dawn sajrendunna, u għalfejn ma mmorrux għall-teknoloġija li ġanna ntejbuha. Tikkwota lil ħadd ħabib tiegħi. Tikkwota lil ħadd bħala divin. Tikkwota lil ħadd bħala divin. L-ICR u l-ċikku laqqas il-peppu, jien nissieħeb miegħek. Imminti divin min issa nagħmlek. Orajt, mela divin. L-ewwel, it-tieni. Id-dibattitu kollu li sar fuq il-karozzi tal-elettriku, sar sena u nofsilu, sar ftit xurilu. Illum x'inhu ma jsibu fuq il-karozzi tal-elettriku huwa informazzjoni tal-wax meta tibda tisma'. Infatti l-ICR kienu korretti. Sewwa ma' ħadin. Mela, allura illum idu noqogħdu attenti. Fejn għada sejrin. Għax illum ma nafux sa nagħmlu sa bil-betris tal-karozzi.
tal-karozzi elettriċi, eccetera. Il-problema tal-karozzi Jiġifieri- elettriċi ħallet tikdaq xejn background u nies li ma jafux. U jiena illi- ħanieħu ftit ilma. Eżatt, hu. Ġifieri, Xej dak. ġifieri hawnhekk maħniex qegħdin informaw in-nies. Tajjeb, il-karozzi elettriku l-ewwel net jużaw ħafna materjal li ġej mill-barrieri u dan bil-barrieri parram mill-litjum u dal. Tiktar elettriku, l-elettriku ġej mill-power biex station. tqatta id-diesel, tuża ħafna ilma biex tistrejja il-litjum, tuża ġifieri Mario. barri, issa parti minn hekk għandek ir-ram u hawnhekk wieħed irid joqgħod attent qed jola ħafna għaliex da għandek. Mario, ejja ma Żieda, nitlux tekniċi. Ħalli jifmu n-nies. Aħna u Marta kellna għandna l-gvern, tajjeb, illi qed jaqbel. Tajjeb mal-karozza elettriku, ma ħalli intik daqsxejn l-istampa. Naħseb jien ma ħannaqbes għall-gvern. Sata ma satax jagħmel mod ieħor għax l-aħjar informazzjoni kienet dik li kellu meta kien. Irid jagħmel due diligence il-gvern. L-istess ħaġa Irid jibda jbiddel il-fema Affarijiet. informazzjoni kontradittorja għalli konna nafu l-bieħ. Issa jekk inti tqis daw l-elettrikar sewa, l-elettrikar sewa għandek il-valur. L-elettrikar tiswa ħafna iktar minn karozza normali. Menti taħdem u ħadd ikkontribwixxi għas-CO2 x'hekk taħdem inti ovvjament ħatħammex l-ambjent. Issa, apparti minn hekk ir-ram, eċetera, qed jintuża u ħafna ħela, tajjeb għax kien qed jintuża l-oġġetti oħra qabel ħajolli rasu, prezzijiet, għandek it-toroq ħadd ma qalhom u din importanti li n-nies jifhmuha illi rid jarġgħu jinqalgħu ħafna toroq jew inkella qrib il-petrol stations li jsejħulhom e-stations għal raġuni dawn jkunu jieħdu fast charge u tittaddi trinka oħra ġdida għal qrib minn substation għal pompa għaliex dawn jiġbdu ħafna dawl u dawn ikunu fast charging points. Ġifieri dina m'aħniex inqisuhom dal-affarijiet f'dal-pajjiż laqqas biss qegħdin dal-pajjiż nesqu lejn biex l-infrastruttura nirranġawha biex nikkomodaw daw il-karozzi. Issa parti minn hekk daħal li mhux qegħdin jgħidu illi l-materja xi darba ħadd tispiċċa u mhux kulħadd ħajkun qed jaffordja jixtri elettrikar għax ovvjament ħajispiċċa s-sussidju, ħajlew ħafna, tiġi 40, 50, 60 elf karozza biex tixtrija u min ħajbati ż-żejr dak la ma jiflaħx l-iktar mhux ħajkun jiseffordja karozza il-kbir jeqpa' għax jeqpa' jiflaħ forsi jibgħat daqsxejn żejra ma jeqpa' jiflaħ ġifieri hawnhekk l-isjar qed targumenta ġifieri qed targumenta fuq dal-affarijiet. Ġifieri għalhekk in-nies iridu jifhmu x'inhi tgħid l-isjar. L-isjar qed titkellem ċertu loġika tajjeb li demand street qed titkellem fuqha. Ġifieri Jiena il-problema li nara naħseb il-problema li daħlet fija l-Unjoni Ewropea. U dina overall li bil-liġijiet li qed tgħaddi dawn il-liġijiet qegħdin ikunu burokratikament neċessarji u korretti għal min ikun qed jiktibhom fuq il-mejda. Bejn dak li jinkiteb fuq il-mejda u dak li jġarbu n-nies fil-ħajja ta' kuljum hemm differenza kbira. U mhux ta' bxejn inġorra miegħi għax tikxef il-verità kollha. All right. Għandi miktub iju Parliament President Mezzola qed tgħid il-van der Leyen the citizens are no longer on our side. Ir-raġunijiet huma li l-liġijiet sejjirinnaħa u l-ħajja reali tan-nies qiegħda l-opposite side, il-kontrarju n-naħa l-oħra. U ma nistgħux nagħmlu politika li tkun teknokratikament, burokratikament tajba fuq il-ktieb imma mbarra id-delivery hija totalment ħażina. Untik eżempju. Dak li ġara minħabba liġijiet tal-Green Deal mal-bdiewa huwa fatt, huwa realtà. Minix qed nikdeb. Mela jien niftakar meta kont segretarju parlamentari. Meta kont segretarju parlamentari konna nirċievu istruzzjonijiet mill-Unjoni Ewropea biex meta qabel ma ngħaddu liġi għara kemm kellna Unjoni Ewropea sabiħa dak iż-żmien. Qabel. Donna llum m'għadix l-istess. Qabel ma ngħaddu liġi. U jien dan kont inkun irrid inkun responsabbli tiegħu minħabba n-negozji żgħar. Kull liġi kellu jgħaddi qabel ma tiġi imras għall-Parlament u anke l-Kabinett. Min eżerċizzju sempliċi biex inkunu nafu kemm ħadd iżdied burokrazija, kemm ħajiżdied spejjeż u fl-aħħar kemm ħatoħloq diffikultajiet.
Sawa, u fl-aħħar mela ħattet il-konsultazzjoni. Qabel ma tgħaddi liġi l-Unjoni Ewropea kienet tobbligana nikkonsultaw mas-settur li kun ħajġi mill-qut. U jien niftakar, kull liġi li konna nikkonsultaw qabel ma settur jiġi mill-qut, tgħix kemm tkun liġi tajba. Jekk tagħmilha tajba għall-advisors, tajba għal minnu fl-uffiċċju, u ma jimportahomx minn nistem misfel, dik il-liġi sa tkun vroma, sa tkun ma tiswa xejn. Allura l-liġijiet tal-Green Deal, tal-restoration ta' 20%, għaw tal-pesticidi. Allura l-Unjoni Ewropea, dik l-ewwel tibda bi 20%, imbagħad għadha tkun bit-30, imbagħad għadha tkun bil-40. Di naxetlik bil-konsentura fil-bidu. Mela, allura l-Unjoni Ewropea kella tagħmel reverse order u tirriversja mid-deċiżjonijiet li ħadet mal-bdiewa. Pero noqogħdu attenti. Il-bdiewa. Noqogħdu attenti hawnhekk għax hekk qed ninsew ħaġa l-Unjoni Ewropea rreversjata. Imma din għaddet mill-Parlament Ewropew. Iva. U l-ħamsa Maltin. il-ħamsa tagħna ma jnasil walla ma tivvotax dik kannu l-bla krema. Fejn jaqbel ma nivvota. Tajjeb dina għaddiet mill-Parlament. U Malta din Malta minn biex kunu tafu biex kunu jafu n-nies. Din Malta ma opponietx għalija. Il-pajjiżi li opponew kienu l-Ungerija, l-Awstrija, l-Finlandja, l-Italja, l-Olanda, l-Polonja u l-Svezja, ġifieri Malta, imkien issa Malta aħna n-importaw 80% tal-prodotti ġifieri barra Ewropea, l-Ewropa jew pajjiżi oħra, ma ġifieri din biex ma nirrealizzawx illi jekk inti ħatnaqqas bdew qed jgħidu 10%, jistgħu jgħidu 10%. Jekk inti ħatnaqqas milli taħdem l-art, mhux ħadd jindunaw li dawn il-Maltin dal-5 maps m'hemmx sens loġiku illi inti ħatnaqqas milli taħdem l-art agrikolu u inti timporta minn għandhom dawn mhux ħajolilek il-materjal jekk issab l-endement. Ejja nżommu mal-prinċipju anke tal-Ewropa. Jiena l-biża' tiegħi l-ilma l-intejs f'dawn il-liġijiet ma jkunx kombinazzjoni imma jkun maħsub. Ma x'taħseb dik Jutini, Mario, ejja nimxu pass. Ħalli nispjegaw lil min qed isegwina. Jiena l-biża' tiegħi li llum tantaw kilba l-poter, tantaw kilba l-flus, l-liġijiet li oġġettivament ikunu korretti, l-iskop jiġifieri jkun tajjeb, jintużaw. Mhux biex lin-nies intajbulhom il-kwalità tal-ħajja, imma biex in-nies innaqsulhom il-libertà. Jiġifieri lili xi ħadd jista' jagħtini garanzija li l-20% tar-raba anke fl-Unjoni Ewropea li ma rridux li jinħadem u għada pitada l-farms tal-bejjem li ma rridhomx jibqgħu iktar bil-bejjem huma b'mod propju qegħdin hemmhekk għaliex vera jimpurtana mill-ambjent, jew biex ikun hemm kif kien hemm anke fl-Amerika sinjuruni kbar li minħabba l-liġi ambjentali innaqsu l-erja li qed tiġi użata minn farms biex xi ħadd jispiċċa jixtri dik l-art. Allura aħna jekk sa naqsu dik l-art, x'garanzija għandi li dik l-art illum użata l-agrikoltura imma fil-verità sa tkun art li titħalla l-ambjent u mhux sa tkun art mibnija f'dan il-pajjiż. X'garanzija għandi li dik l-art li għadha fl-Unjoni Ewropea, fil-Polonja, fil-Ġermanja, f'pajjiżi oħra missa tibqa' tinduża għal skopijiet agrikoli jew mir-raħħala missa tinxtara biex xi ħadd jagħmel il-flus minn fuqha. U jien li jbażżani fl-Unjoni Ewropea u f'Malta lillum il-ġurnata tant hemm kilba l-flus li dawn il-liġijiet kollha li qegħdin nindunaw, li qegħdin naraw jidħlu fis-seħħ kollha b'raġunijiet tajba bħalma daħlet il-pandemija. Sawa illum xejn mu kombinazzjoni. Issa tgħallimna għax sa sentejn ilu 4-5 ma konniex nafu dak li nafu llum. Illum dak li kienu jgħidu 4 ilu minn xogħod kien conspiracy theory. Imma llum nafu li hija verità. Dakinhar konna ngħidu dak l-4 mġienen qegħdin jgħidu hekk.
Imma l-lum, sorry ta' etnuża Bżax. metafora kan, xi ma tantx nista' nuża. Ekku. Ħaddieħor fil-kuntesti jista' juża kemm. Ekku, toqgħod. Ġifier skużawni. Mela, konna ngħidu dawk ma jafux x'inhu ma jgħidu. Ħanirtira l-kelma. Orajt imma llum qegħdin ngħidu li għandhom raġun. Mela 4 tiem ilu kellna l-gwerra tal-Galf. Orajt, u qalulna Blair u Bush kemm kienet gwerra qaddisa li mmorru niġġildula dik il-gwerra. U llum qegħdin nindonaw li meta qalulna li suppost kien hemm armi nukleari, armi qerrieda, dawk l-armi issa nafu li ma kienux hemm. Mela kemm kellna gwerer li qalulna importanti li niġġilduhom u llum nafu li ġraw ta' xejn. Fl-Afganistan, bis f'suġġett ieħor tamma il-prinċipju jibqa' l-istess. Fl-Afganistan 20 sena ilu l-Amerikani daħlu għal dik li kellha tkun gwerra qaddisa. Kemm tilfu jaħasra ħajjiet? Ftit ilu issa taħt dan il-President ħarġu, ħallew kollox warajhom għalkemm baqa' xi ħadd hemmhekk, u qisu dik il-gwerra qatt ma saret. U qisna ma nafux għal xiex bidajnija. U dik l-om li tilfet il-bina, jew dak il-mara miż-żewġa li kienet tilfet ir-raġel, jew dak it-tifel li kien tilf il-missieru jew il-lommu bħala soldat, min se jġibhom lura? U llum għandna gwerer li ma jistgħu jispiċċaw qatt, u għandna gwerer li bdejnihom ma nafu laġi, ma nafu xaxiex. Kenna pandemija u van der Leyen akkużata li wkoll għandha x'taqsam ma' allegazzjonijiet tixħim eċċetera minn fuq il-Pfizer. Rajtu mhux tabxejn nindunaw li l-Unjoni Ewropea mhux ġejja tinvestiga l-korruzzjoni f'Malta, għax l-Unjoni Ewropea mimlija bil-korruzzjoni hija wkoll, ejjew nkunu attenti li llum dak kollu li qegħdin nisimgħu bħala raġunijiet validi tajbin għal dawn il-liġijiet, donnu hija smoke screen, hija tinda, hija velu, bħal meta ngħidu nagħtu x-xemx bla rbiel. Rajt, għal raġunijiet oħra li huma mal-intiżi, għal raġunijiet oħra li mhumiex veritieri, għal raġunijiet oħra li warajhom hemm kilba tal-flus ta' ftit nies biex jaħtfu f'idejhom il-poter tan-nies, jikmandaw lin-nies u ġiet in-nies. Mela ħansaqsik il-mistoqsijiet li għandna hawnhekk ħalli da. Mela għandna 2. Mela għandek wieħed qallek x'taħseb fuq l-armonizzazzjoni tat-taxxa EU wide fejn qal Papa Francesco jikkonsidra mhux qed naraw sew daw jikkondanna tax haven bħala struttura ta' dnub. Vera tal-Mawberti. Illa għaliex ovvjament fija issa meta qed jitkellem hekk il-Papa Francesco ma tistax ma teħx raġun. Qed jara ċertu inġustizzja li qed issir. Illa għaliex xi ħadd ikollu jħallas it-taxxa u xi ħadd ieħor mhux qed jingħatalu anzi dritt biex ma jħallas dik it-taxxa. U allura fija nfisha dawn it-tip ta' preferenzi, rajt fihom infushom huma inġusti. Dawk huwa l-mod ta' kif qed jitkellem il-Papa Francesco bħalma il-Papa Francesco u ġibta hawnhekk kteb ukoll minn tiegħu jikkundanna il-teorija tal-globalizzazzjoni politika. Illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar qed tkisser il-fraternità, tkisser is-sovranità tal-pajjiżi u toħloq ħakma globalizzata fuq il-bniedem li tnaqqas il-libertà. Però rridu hawnhekk jidħlu l-valuri, rridu npoġġu bil-qiegħda u nibdew nifhmu. Li jekk ma nista' nibdew nifhmu x'ifisser dawn il-valuri, allura aħna se nibqgħu noħolqu dawn it-tip ta' inċentivi li narawhom u saru anke fi żmieni meta jiena kont fil-gvern u l-partit tiegħi kien fil-gvern. Imma ejjew nifhmu li anke jien illum jiena ngħid imma jiena attiva għal din il-liġi. Ma llum bniedem ta' ħanalaq 63 sena għandi kun iż-żmien ittik l-esperjenza u jittik il-kallu biex tkun tista' tieqaf u titkellem. U meta tkun żgħir mhux bil-fors tibda tinduna b'ċertu affarijiet għalhekk trid l-esperjenza. L-esperjenza mhux ta' min jarmija. Xi kultant il-politiċi jkunu jridu żgħar biex jgħaddu jkollhom iċ-ċans jgħidu kollox iwa. Imma rridu nifhmu din hija suġġett li rridu nifhmuh u allura rridu nibdew niddiskutu aħjar xiġifieri it-taxxa u l-ugwaljanza anka il-ġustizzja u l-ugwaljanza anka f'dik li hija taxxa. Ġifieri bażikament inti ovvjament mhux tieħed mat-tax havens, mhux hekk? Aħna kellna żewġ affarijiet li tant grazzi tal-mistoqsija sabiħ li niddiskutu. Aħna kellna żewġ affarijiet
Oriġinalment daħħalnija biex inġibu lejn Malta ċertu investiment li kien barrani, kien goff li aħna f'Malta ma stajniex. Rridu ngħidulu għal-Papa Francesco aħna gżira wkoll. Le, ma ejjew nifmu l-kulħadd. Le, ejjew nifmu. Aħna meta daħħalna t-Takes Haven issa numru ta' snin ilu. Konna daħħalnieh biex f'Malta nattiraw dik is-saħħa finanzjarja li f'Malta ma kenniex. All right? Imma llum ġet inġusta anke f'Malta stess. Għaliex Taljan jiena dik kontra taħħissa naqbel mal-Papa Franġisku. Għaliex jiftaħ li supermarket Taljan għandu inqas taxxa minn 6 supermarket Malti. Dik ma rridiex. Almenu mela naqqas it-taxxa tal-Malti u nġiba daqs tat-Taljan. Jien ma rridx nolli it-taxxa tat-Taljan, imma almenu naqqas it-taxxa tal-Malti. Tifimni? Ġivi għaliex għandna l-barranin. U dan għamiltu u għamilt press conference fuq. Għaliex għandna l-barranin aħna li ngħidulhom jiġu Malta jiftaħ ħanut jista' kien kafetjerja għax ikun barrani għandu taxxa inqas. Mela ġer Eurospin, ħansemmuh. Jekk jimporta. Rajt huwa pubbliku. Dak iħallas taxxa inqas, milli ħallas tal-pam. Issa jimma nġibu sħon il-ħadd. Ftemna ma biex nagħti eżempji konkreti. Ħallas inqas. Sewwa ħallas inqas. Issa għaliex għandna min għandu jiġi vantaġġjat kontra l-Malti. Għaliex għandna n-negozjant Malti, l-imprenditur Malti li jiġi żvantaġġjat mal-barrani. ċoe, għaliex għandna l-ħaddim Malti, dik l-om Maltija, żvantaġġjata mal-ħaddim barrani. Għax il-ħaddim barrani jista' ġeb minn pajjiżi terzi għall-Ewropa fejn kapaċi jieħu paga inqas, jissapporti paga inqas, għandu inqas pejjeż tal-ħajja f'Malta u li jdaħħal jibatu barra minn Malta. Dik l-om trid tgħajjex il-lolieda tibatum l-iskola, tmur għand it-tabib Malta u tgħix bl-ispejjeż f'Malta u tispiċċa ma tistax taħdem għal 5 euro l-4 euro bħalma jaħdem dak il-barrani. Mela aħna f'Malta llum għandna l-imprenditur Malti ġet tat-tieni klassi meta komparat mal-barrani li qed jiġi jiftaħ l-istess negozju bħal Malti. U għandna l-ħaddim Malti tat-tieni klassi ikkomparat mal-ħaddim barrani. Għax imħabba fih il-paga xorta mixtuola. Imma qed tinduna kemm għandna żvantaġġi li m'għandniex xirridu ma madam meta se npoġġu bil-qiegħda u jiġi budget u l-Ministru tal-Finanzi jgħid aħna dawk l-iżvantaġġi koprejnijhom u qegħdin innaqsuhom. Ma kif ħadek kopri, jekk inti qed tħallas inqas tagħmlu bit-30% il-barrani ġifieri. Ma nafx ġifieri qed. Jiena ngħidlek naqqas tal-Malti. Qal. Naqqas tal-Malti, il-barrani ħalleh jiġi u jkollu taxxa. Imma l-idea tal-vat Importanti. li neħħu l-camp tax nisma'. Skużani, imma da ma L-idea tal-vat idillek kienet ma wasalniex, issa l-gvern ħankunu korretti. Roberta Bella għadu kemm ħabbar xi ħaġa fuq il-familji. Imma aħna di xi ħaġa dejjem żgħira. Imma aħna hekk anke meta konna aħna jiġifieri jekk tara l-programmi elettorali kollha jitkellmu fuq titjib finanzjarju, jien ngħid naslu xi darba, imma għandna bżonn indumu biex naslu meta llum issa f'pajjiżna qegħdin naraw is-saħħa tal-flus tonqos, dimma ħadd ma ddiskutija, l-ebda partit ma ddiskutija fil-kampanja elettorali għax kulma f'diskutajna il-vitals biss. L-ekonomija ta' Malta mhix għadha vimprata kif kienet ta'. Tifhimni jiġifieri l-bini qed ikompli għaddej għax noħorġulu iktar permessi. Ma biex il-bini jibqa' għaddej noħorġu iktar permessi, meta noħorġu iktar permessi jdu nġibu iktar barrani jaħdmu f'Malta mela allura l-problema tal-barrani missa tonqos. Allura biex aħna l-ekonomija ta' Malta tibqa' għaddejja li qegħdin nagħmlu bħala gvern joħroġ iktar permessi tal-bini għax fuq il-bini kulħadd jibqa' jaħdem. Imma li kieku aħna irdu noqdu attenti issa mid-demand u s-supply li jibda jkollna. Li ma mmurux jifrakassa kollox ta' għax jekk ma nkunux attenti għandna r-riċetta tal-frakass għall ħares li kellna ftit ilu meta kellna riċessjoni finanzjarja. Kellna l-Covid, meta kellna l-Covid. Ejja, imma bħalissa kull ma qegħdin nagħmlu meta jiġu l-elezzjonijiet u anke imma nraqqgħu il-pannu bil-qar aħmar, viżjoni politika. Illum m'għandniex, nibqgħu ngħidu budget wara ieħor
li rridu l-ekonomija tagħna mibnija fuq il-konsum, illa li x'għandna ekonomija mibnija fuq il-konsum, jiġifieri kemm kapaċi nonfqu. M'għandniex xi esportazzjoni, m'għandniex xi manufattura ta' barra minn hawn, m'għandniex xi investimenti kbar, nifirħu kull meta jkollna investimenti, ma dawn l-investimenti jfisser ġejjin iktar barranin jaħdmu Malta. Jiġifieri jekk ħabbar l-investimenti il-Prim Ministru, dak ħajfis xi ħadd staqsa, Maltin se jaħdmu jew barranin. Mela allura Malta nkabru l-attività kummerċjali biex jiġu iktar barranin, mela l-problema tal-barranin sa tibqa'. Mela allura il-problema li dranaġġ, is-sistema ta' dranaġġ mista tlaħħaq mad-domanda, s-servizz ma jlaħħaqx mad-domanda, sa jibqa'. Mela allura aħna f'Malta għandna suppost kollox in place biex id-dranaġġ insaffuh, imma insaffuh skont kemm kellna domanda biex issaffi d-dranaġġ 10-15 sena ilu. Mhux kemm għandna llum, il-lokandi tal-lum huma iktar milli kellna dakinhar, it-toroq tal-lum se jibqgħu jifilħu jekk se nġibu iktar turisti, iktar ħaddiem, allura iktar bus drivers, iktar minn kollox. Kontra jagħmlu Singapore. Allura aħna fit-toroq tagħna se niġu għoqd iktar milli aħna llum. Barra ninsa aħna veru, għal kull wieħed li nkeċċu għax sibnihom bla permess, indaħlu 10 bil-permess. Jena jalla li aħna ikonna dinja perfetta, f'dinja perfetta mhux se jgħix ħadd. Imma fl-istess ħin, ejjew nkunu attenti. Ejjew nkunu attenti għax ir-riċetta tagħna hija riċetta li sa twassal l-ewwel ħaġa id-dejn finanzjarju tal-pajjiż qed jiżdied. Mela id-deficit qed jiżdied. Id-deficit morali ta' skorrettezza politika qiegħda tiżdied. Noqogħdu attenti. Il-proposti elettorali sbieħ isiru. Ma minn fejn saħħalsuhom? Ġifieri nkomplu niddejnu? U l-familja Maltija, hawn dunkwe, il-familja Maltija qed tiċkien. Aħna narrata tal-inqas birth rate tal-inqas twelit li hemm fl-Unjoni Ewropea. U li kieku m'għandniex il-barranin iweldu f'Malta ninqas twelit milli għandna, imma il-familja Maltija. Jingħaddu. Mhux dawk li qegħdin jitwildu mela ma jsirux Maltin. Imma birth rate dik. Xorta birth rate, tingħad ġifieri din mill-istatistika. Ixi nej birth rate. Qegħdin niftehmu kemm twildu f'Mater Day. Ġifieri xorta. Ejja ngħidu li bil-Maltin biss ħa ma nkabrux il-problema. Għax la din minix ċert fuqha li ġi fil-programm ieħor konċert. Alright? Imma il-fattu li aħna nies il-Malti qegħdin mill-inqas mela twelid f'Malta huwa mill-inqas l-Unjoni Ewropea. Fl-Unjoni Ewropea kollha għandna l-iktar problema, mela l-Unjoni Ewropea biex tibqa' għaddejja trid timporta iktar nies barranin. Fil-ħażin kollox. F'Malta rridu nimportaw. Imma qed kif kemm qegħdin f'sali pit-toroq soċjali, ikraħ jekk ma nista' noqdu attenti. Fil-ħażin kollox nirdaw. Issa għandek domanda oħra. Għatlek id-dispeċini Edwin imma fi żmien il-Covid anki kienu batulek fuq il-diskriminazzjoni li kienet dejja imma inti bqajt siket. Ejwa, veru. Irrispondejt din x'imkien ieħor. Għandi kun hawnhekk konna. Ejwa, jiena illum nasal li nitlob skuża, imma dak li kont qed nagħmel dakinhar bħalma kien hemm eżempji oħra. Dak kien l-aħjar li konna nafu li qegħdin nagħmlu. Ħantikom eżempju. Naħseb jien, meta konna il-politiku kien jiddiskuti u joħroġ proposti fuq il-karozzi tal-elettriku, kien qed jagħmel l-aħjar deċiżjoni fuq l-aħjar informazzjoni li kellu. Jien kien minn għalija kont fil-Parlament qed naġixxu anke jien l-tfal staqsajt lit-tobba għandi żewġ titfal, illum wieħed ta' 17 u l-ieħor ta' 13. Staqsajt l-aħjar tobba li kont nafu kelli fiduċja fihom. Kollha qallu li biex intihom l-injection jiena ħadd id-deċiżjoni wara li informajt li l-nifsi fuq l-iktar nies responsabbli. Issa, però illum għandi ftit iktar żmien milli kelli dakinhar, għandi ftit iktar informazzjoni milli kelli dakinhar, qed inkun konxju u nistaqsi fuq kollox. Kieku jien ikolli xi ħadd ieħor żagħżugħ jew it-tfal tiegħi stess, ngħidilhom staqsu iktar fuq kollox. U tieħdux kollox b'enfat. Naħseb il-fatt li qed tiskuża ruħek fis-sens. Rari. Noħodlok bidejk għal 10 darbiet. Għax din hija xi ħaġa illi l-politikanti jmisshom ilhom li għamlu
u għadhom m'għamlux għaliex daw il-liġijiet drakonjani li kellna fi żmien il-Covid kulħadd jaf li kienu ħżiena, ħadd ma talab l-ebda apoloġija, din hija li inti Imma ejja ngħidu, għax jiena nisma' post u nisma' argumenti ta' żewġ naħat. Ejja ngħidu li kulħadd bona fede, nispera li bona fede, sax niddubita wkoll. Ma jien nafsu. Ejja ngħidu li bona fede ġifieri bl-iktar responsabilta inti taġixxi fuq li ma l-aħjar informazzjoni li jkollok. Jiġifieri jekk kellna l-maskla indunajna li kullimkien kien hemm il-maskla, ma kenniex il-maskla waħedna, jekk waqqafna n-nies jivvjaġġaw, kullimkien waqfu n-nies jivvjaġġaw, jekk waqaf il-kummerċ, kullimkien waqaf il-nies rajna l-Papa waħdu jitlob fil-Vatikan waħdu qudiem il-kurċifiss waħdu. Il-knejjes għalaqnijhom jiena ngħid kien l-ikbar dnub li għamilna. Sawa imma kien minn għalina qegħdin nagħmlu l-aħjar ħaġa possibbli. Għax il-kontaminazzjoni illum imma anke barra minn Malta rajnijhom. Anke barra minn Malta rajnijhom. Il-Vatikan vojt rajnieh. Il-Papa jitlob waħdu rajnieh. Jiġifieri aħna ma konniex qegħdin nagħmlu affarijiet li konna qegħdin naraw li aħna qegħdin nagħmlu tajb u ħadd qed jagħmel ħażin, konna qegħdin nagħmlu bħalma qed jagħmel ħadd ieħor. Jiġifieri jien illum ngħid li jekk jaqala xi ħaġa darb'oħra simili ta' hekk, ejjew noqogħdu attenti u dejjem niġbed l-attenzjoni l-kelma libertà kemm importanti, il-kawża ta' xi xinhi. Għalfejn. Jiġifieri illum jiena nħares lura lejn l-istorja u ngħid imma il-gwerra tal-Galf narġa' mullura għalija. U dak ma kienx l-ikbar sagrileġġ li seta' jsir. Lienna l-istampa, il-politiċi kollha, l-Ingilterra fi żmien Blair jew Bush għall-Amerikani. Qalu li d-dinja kollha kemm sa tkun gwerra qaddisa li mmorru jkissru l-Iran. Imma għax hemm l-armi nukleari, hemm l-armi tal-qerda tal-massa, u ma kienx hemm. Allura ma forsi tkun hemm Bush u jgħid bħali. Ġustizzjaw da ma sebulu. Forsi Bush jgħid bħali. Jiena kelli l-aħjar informazzjoni, ġixxejt fuq l-aktar informazzjoni l-aħjar li kelli. Jistax jgħid bħali. Għall-argument. Imma narġa' mullura l-gwerra tal-Afganistan. Il-gwerra tal-Afganistan ħarġu l-Amerikani ftit tal-ġumatilu xurilu u qisha gwerra ta' 20 sena saret ta' xejn. Allura jiena nibda niddubita l-gwerra tal-Ukrajna u tar-Russja x'hemm warajja. Din il-gwerra tal-Iżrael x'hemm warajja. U mbagħad tibda tinduna li waħda mill-ikbar industriji li hawn fid-dinja hija l-industrija tal-bejħ tal-armi. U mbagħad għandna Green Deal. Sewwa allura jien kif nista' nemmen li rridu li jkollna ambjent nadif jekk l-ikbar erda ambjentali hija f'dawn l-armamenti. Kif nista' nemmen li rridu dinja li trid il-paċi jinfavur il-ħajja, mela jinfavur il-paċi. Hawn nista' ma naqbilx kullimkien mal-ICR. Jiġifieri jien ma niddivinizza lil ħadd. Taqbel mal-Ukrajna. Sewwa jiena ma rridx gwerer. Il-gwerer nemmen li setgħu ma ġġieldux u twaqfu fuq il-mejda. Imma kien hemm rieda li jitwaqfu fuq il-mejda jew illum min ibeħ l-armi huwa l-aġent tal-gwerra. Jiġifieri jiena nisma' xi jgħid lill-kandidat indipendenti għal JF Kennedy fl-Amerika. Adam baħnan ukoll. Meta jgħid dik il-gwerra qed tiġi miġġielda ta' xejn. Dan ma jaf xejn meta qed jgħid u jġib il-provi li qed jgħid li l-għajnuna finanzjarja li qed tagħti l-Amerikani lill-Ukrajna hija money laundering għax dak il-flus li qed tagħti reġgħu dieħ lura għand l-industrija tal-armi. Għax allura mela kulħadd spiċċa ignorant u l-ftit nispiċċaw pravi. Għall-Unjoni Ewropea trid tarma l-Armata Ewropea trid il-pajjiżi issa jekk waqt il-Covid kellna minn ġem xaħħam jew ewwel legat li ġem xaħħam għal Pfizer tini garanzija li mhux se jkun hemm min jiġi mxaħħam fuq il-bejħ tal-armi. Meta il-bejħ tal-armi huwa l-ikbar industrija li hawn fid-dinja. Jiġifieri hawn min qed jgħid li kieku ma jiġux anzi, skużani, hawn min qed jgħid iva li jekk il-pajjiżi fil-gwerra jifqu jiġu supplied bl-armi, il-gwerra tieqaf. Imma aħna il-bniedem x'ġej jiswallu.
X'ġej jiswallum? Għall-Amerika għalfejn titwaqqaf illum il-gwerra fl-Iżrael u ma rridit twaqqafha 4 ġimgħat ilu, xahar ilu, għalfejn. Jiġifieri min qed jikmanda d-dinja l-flus? Il-flus. Allura jiena bħala kandidat lill-poplu Malti lin-nies dak li nġib qudiemana jien ma ġejċaw biex ngħid iva l-kollox jien niftakarni. Ngħidha fuq din il-mejda kont bil-qiegħda flokok f'waħda mill-ewwel intervisti li kelli naħseb miegħek Melki. Meta jien mhux dieħel għal din il-kampanja elettorali biex ngħid iva l-kulħadd. Fejn hemm bżonn nkun skomdu, se nkun skomdu. Fejn hemm bżonn li ma ninoġobx, ma ninoġobx. Jien l-importanti li ngħid il-verità. Issa, fejn inħares lura u ngħid għamilt ħażin, iva nitlob skuża. Il-qoddim irrid inkun attent ħafna li mhux inbilli qalti li dik il-kelma jew qalili li sijar il-kelma jiena il-passat tiegħi ivvotajt xi 3 darbiet u waqqaft liġi li kien hemm tiġaqbil fuqha minn żewġ naħat tal-Kamra liġi tal-Ugwaljanza. Almenu mhux on the record at-Times u għal-Malta Today, dik ma jafu wiex, ma jġibu wiex. Imma jien fil-passat, dak li għalija kien immorali, ivvotajt le u kont les li noqgħod tal-konsegwenzi u ingħataw li l-konsegwenzi ta' jiġu kelli sentenza ta' mewt sospiża u ingħatat li rejla. Nirringrazzja l-Alla għal kull ħaġa li għamilt u kull ħaġa li għaddejt minna biex illum jeqqetaw. Dak kollu li għaddejt minnu jien ma jiddispjaċini xalja, għax illum jeqqetaw. Kieku ma għaddejtx minnu jien minix qetaw, kieku ma għaddejtx minnu minix qed ngħid dal-kliem. Ġifieri illum jiena ngħid qetaw. Ġifieri ħalli ngħid xi ħaġa fuq l-ICR. L-ICR u l-partiti li hemm inti kompli inti żida inti ma jfissirx dan mhux bħal Malta hemmhekk il-gruppi li għax il-Labor l-argument fil-gvern jgħid tivvotaw għax ma jtihomx il-vot. Ħantik eżempju. David Kaza ivvota kontra l-istruzzjonijiet li taw l-IPP fuq tal-Green Deal. Fuq Natural Restoration Law. Ejva, mela dawk kienu dejjem dubjużi fuq dawn il-liġijiet tal-IPP. Kontra s-soċjalisti. S-soċjalisti huma iżjed rigorużi, il-Greens huma iktar rigorużi. Jiġifieri min irid imur mal-Greens għadha petada dawn il-liġijiet tal-Green Deal, irid jiftħilhom idejhom. Imma David Kaza ma qaċċati każ l-istruzzjoni tal-IPP, ivvota kontra. Ivvota mas-soċjalisti. Jiġifieri. Eżatt. U l-istess ħaġa għamel Alex ivvota kontra l-abort meta l-SND favur l-abort. Ġifieri biex jifhmu n-nies illi biex imbagħad ir-responsabilità tiegħek titiġġor. U jien fuq din irrid nitkellem. Kemm importanti li l-kelma libertà nifmu li tfisser responsabilità. Libertà ma tfissirx għamil li trid. Ġimma pessert li għakum ma li sijar taqbel 100% ma. Le. Ma di tendenza li għanna. Tal-età tal-Maltin kontra l-parti. Biex nfihmu naqxejn kif taħdem. L-nis kif jaħdmu. Biex jassaċ. Ovvjament joqogħdu mbagħad idawru kollox. Eżatt. Kif jaqbillhom. L-aħħar tnejn ta' malajr u komplinti. Mela, hemm din insomma nafu tweġiba ma ħalli saqsijek ħalli kun eżatt bħalma saqsid l-oħrajn. End of the gauge age. Sewa mela din proposal qiegħda għaddiet insomma għaliex ġabru l-firem petizzjoni u ġablu l-fuq minn miljun minn diversi pajjiżi mal-Unjoni Ewropea u skont il-liġi tal-Unjoni Ewropea jekk tgħaddi minn 7 pajjiżi u jkun hemm miljun firma tittieħed il-pass neċessarji biex mur finalment qudiem il-Parlament Ewropew. Issa dina ġiet iffirmata kif qed ngħid, kien hemm il-qbil u din li jridu huwa li l-annimali jispiċċaw u jitneħħew mill-gaġġi. Tajjeb li mill-gaġġeġ li fil-prinċipju hija xi ħaġa sabiħa. Umbat issa ħaddiet fidejn il-Kommissjoni Ewropea li ħadħoġ proposti suppost xi ħaġathom ma dam ħaġathom x'imma ħadħoġhom fil-leġislatura li ġejja. Sewa inti viżavi dil ħaġa. Kif tkun kemm darba tkun fil-Parlament Ewropew, ma taħsebx illi din hija l-ewwel nett hija kiex ħaġa tajba u jekk l-annimal għandu x'dinjità wkoll illi jgħix u jkun iktar fil-miftuħ milli kif qed jgħix bħalissa f'ħafna farms illi jkun ġagaġex fil-magħluq. U
x'taħseb in ġenerali fuqha din u x'taħseb li ħajkun ir-repercussions fuqha u x'ħajollu l-ħajja ħanejtek lill-konsumatur at the end of the day. Mela, l-ewwel. Il-prinċipju f'kollox. L-annimal qiegħed għall-bniedem jew il-bniedem għall-annimal. Irridu nsolvu dik il-problema. Ftit ilu imxew fil-belt jipprotestaw kontra l-annimali li ġew maqtula biex in-nies jikluhom. Nista' ninstama' qudiem minnu veġitarjanu jħobb l-annimali krudil. Imma jien l-ewwel mal-bniedem. L-annimal qed għall-bniedem, mhux il-bniedem qed għall-annimal. Sawa, jiġifieri il-bniedem l-ewwel, il-bniedem. Titħak li. Qed nitħaq għax qed nimmaġina il-vegans ġifieri. Sorry. Ħajamlu grow l-poli. Ma permetti li fil-politika għallimawx. Ekku. Bħal Edwin Vassallo jgħidlek għażat feqqiegħed. Ekku. Sawa, il-poliet kollhom sar jalaq ħalqu. Jekk għandi vegan ngħidlek iwa. U jekk għandi kaċċatur ngħidlu iwa, meta qegħdin nitkellmu fik mamar magħluqa. Imbagħad noħroġ barra jekk jista' jkun ma ngħidx. Imbagħad nipprova mmur quddiem il-folla nagħlaq ħalqi u skont il-folla fejn tmur imbagħad immur jien. Sorry, issa jien ma ġejtx. Mela jiena il-bniedem l-ewwel fil-prinċipju. Għax inkella mmorru id-dinja l-oħra. Il-bniedem l-ewwel għalhekk qedlek fil-bidu il-bajt tal-fekruna sabiħ li nassistuh u nieħdu ħsiebu imma daqstant ieħor jekk toħod l-ħsieb ta' is-salvagwardja tħares il-bajt tal-fekruna murħa issa mbagħad tipproteġi it-tarbija fil-ġuf. Għax imbagħad nibda ngħidlek imma skużani, mela il-bajda tal-fekruna saret aħjar mit-tarbija fil-ġuf. Għax kombinazzjoni dawn in-nies li jħarsu il-bajda tal-fekruna għandhom iktar importanza l-bajda tal-fekruna, allura qegħdin nitilfu l-erre. Sorry, skużani, hawn fejn ma naqbil. Il-bniedem huwa suprem, issa. Meta l-bniedem suprem? Jiena nibda nistaqsi, dawn il-liġijiet imma veru għax l-annimal miskejn, jew għax xi ħadd issa qed jimbotta l-industrija tal-laħam artifiċjali. Tal-grillu. Issa l-Italja l-iktar pajjiż u bir-raġun kollu, mur ġib tmur l-Italja u tgħidlek għandi l-laħam artifiċjali mhux bistekka l-fornu. Għall-argument, fuq xiex qed tibni l-industrija tat-turiżmu tagħha. Daqskemm tibnija fuq il-Kappella Sistina, l-Italja tibnija fuq il-kċina. Mela l-Italja jekk neħħilha l-kċina baqala xi ħaġa, l-antikità jiswa l-flus, imma l-kċina tagħha hija parti prodott essenzjali mill-prodott Taljan għat-turiżmu. Imma d-dinja fejn sejra, ma skużani, ħanibdew insibu tar fid-dinja, id-dinja fejn sejra. It-tieni, il-bdiewa u r-raħala qegħdin jiġu konsultati? Jiġifieri fil-prattiċità tagħha. Fil-prattiċità tagħha. Mela l-ewwel ma rridux, l-ewwel nirristrinġu u naqsu iż-żona u li qed jużaw ir-raħala u l-bdiewa tagħna. Imbagħad irridu t-tiġeġ ma jkunux fil-gaġaġġ sewwa. Imissa biex niġbru dak l-ammont ta' bajt u niġbru dak jkollna dak it-tiġeġ. Dak li inti tagħmlu fuq gaġaġġ fuq xulxejn. Kemm trid tmiem ta' art biex tużah? Ġifieri għejdli ftit. Dak li żżomm ġa farms tat-tiġeġ u jiena ġelli żur dawn il-farms tat-tiġeġ, dawk l-eluf biex ikunu barra fil-prattiċità tagħha. X'sa il-bajda kemm sa tiġi tiswissa? Issa, it-tieni. Aħna għandna l-fish farms ukoll. U sa frattant marra tad-dar bil-minimum wage mhux faċli għalija biex titma' lill-familja tagħha minn tal-inqas darbtejn ħut. Mela aħna fuq ir-riklami naraw tal-istat tat-television tal-istat. Ikol ħut darbtejn fil-ġimgħa. Imma titkun well off fillum biex tikol ħut darbtejn fil-ġimgħa għax jiswa l-flus. Tixtrih il-flus, tistqaw rata spnotta minn tal-farm ta' mhux il-friska, u kol tiswa l-flus. Ġifieri sa il-bajt sa nolloh darbtejn li jew sa nibdew ngħidu li mhux tajjeb anke s-saħħa. Ngħidu li mhux tajjeb għas-saħħa. X'sa nibdew nittamaw lin-nies? Ikel artifiċjali? Jekk nagħmel dawn il-mistoqsijiet. Jekk ħanilagħbu l-karti, ħanifrixxu l-karti. Sewwa, jiġifieri jien b'din it-tip ta' mentalità nidħol għalihom dawn. Irid nagħmel diversi checkpoints. Ekku, ma taħsebx illi ħanpinġilek mod ieħor. Liku kelli inti inċentivi li lek ngħidlek isma' bħala poplu ħanajtek. Ara, jekk tixtri il-free range
ħantik sussidju. Imma Mario, Imma Mario bil-mod, għax inti għandek l-inċentivi donnok Father Christmas. Ejwa, Stanna tik. Għax inti gustos. Mela inċentivi għal din, inċentivi għall-oħra, ma kemm il-darba semmejt l-inċentivi taxxi ta' Ekku. Mela taxxi biex nifrankaw it-taxxi. Mela ħanixbru t-taxxi biex nibatum l-Unjoni Ewropea biex taġġattihomna lura. Mela ħankunu ġbarnijom ta'. Jekk ħattina, ejja nifmu. Jekk ħattina l-fondi biex id-djar tagħna inkunu nistgħu inkasħuhom u nirranġawhom mingħajr ma nonfqu flus. Dawk taxxi ta'. Ma mhux ħadha franka l-Ewropa mbagħad. Mhux tiġi ħattaxxajnihom lin-nies. Jekk tħares. Imma Lex jaqbillek, tieni sekonda di. Ejja. Jekk inti Imma qed tifhem li dawn huma taxxi. il-punti jak, imma ħallem fehmek il-punti. Imma fondi huma taxxi. 100%. Mhux manna nieżla mis-sema. 100%, imma ħallem pinġi differenti, mela ħallem ranġaw id-djar, u l-Ewropa tħallas il-bini infur. L-Ewropa minni? Aħna l-poplu. Mela ħassu li n-nafus. Issa, x'ħade franka minna din l-Ewropa, jekk tirranġa l-bini, ħade franka l-enerġija. ħade franka li tixtri l-enerġija. Allura nistgħu nerġgħu npoġġu bil-qiegħda. Raġaw npoġġu bil-qiegħda u narġgħu niddisenjaw kollu. Mill-bidu biex jekk jista' jkun ma niġbux taxxa. U naraw kif nistgħu insibu metodu differenti, totalment differenti, ħalli naslu għall-istess għan. U jien mhux niġbor it-taxxa u nerġa' nqassam it-taxxa. Għax għandek x'inhi. Nista' Edwin ħanżu għax għadu kif ħareġ artiklu fuq it-Times fuq kombinazzjoni l-fondi tal-EU. Issa Malta huwa wieħed mill-iktar pajjiżi li fondi jirnexxinna kważi neħduhom kollha. Is-social ġiet jew biex triq nagħmlu 4 darbiet storja oħra. Il-fondi li ħan jieħdu fis-7 snin li ġejjin ifhimni taraħħom ħafna 2.25 billion tgħid 2250 miljun. Però li qatt ma konna ngħidu irridu nħallsu lura 1.2 billion. Voldri da fil-verità. Voldri jibqalek. Minn 8? Jekk tagħmel il-minus voldiri da ħajfdallek u met jikkalkulaw 590 million fuq 7 snin. 80 miljun. Voldri daw il-miljuni kollha. Kif qed jgħid Voldri kienet logħba Voldri mhux qed ngħid ma ħadna xejn, imma mux daqs kemm impoġġu għanajdu ħadna 5 għax inti fl-ħar mill-ħar jekk inti 500 euro. Li qed ngħidu li poġġu bil-qiegħda nagħmlu disin ġdid mill-bidunet ta' dawn l-affarijiet u dawn l-affarijiet kif qed jgħid Edwin ukoll. Ma xhum maħżina. Malcolm u Mario. U dal-lissa ngħid tisimgħu il-persuna li hawn magħna u kull min qed jidħol fuq dan il-YouTube u jarana llum jew għada. Mill-flus tal-Unjoni Ewropea. Fl-Ewropa hemm ħafna nies qegħdin jieklu. Mhux hekk. All right. U kull meta jidħlu l-fondi tal-Unjoni Ewropea, aġenziji kontra aġenziji kontra aġenziji u firem kontra firem. Jekk ħajtassejjeħ tagħmlu mingħajr il-fondi tal-Unjoni Ewropea, jiswek tant metri, tant euros il-meter jimxi. U jekk ħajtassejjeħ tagħmlu bil-fondi tal-Unjoni Ewropea jiswa 3 darbiet iktar. Bħalma mill-panelli. L-istess tal-panelli. Jiġifieri Malta u jiena darrajtu b'għajnejja. Ejja l-pjazza tal-Mustawtara. Perswas li mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Illum kull fejn għandna proġetti kollox miexi fuq il-ħela. U l-ħela saret neċessità. Mhux hekk. Illum il-ħella saret neċessità. Għax fejn m'hemmx infiq, m'hemmx dħul. U fejn m'hemmx infiq, m'hemmx commissions. U fejn m'hemmx infiq, kull ħaġa li ssir tiswa 10 darbiet iktar. Dik saret in-norma ta' meta aħna nonfqu il-flus tal-Unjoni Ewropea. Issa xi kultant ikun hemm bidwi jgħidi laqqas noħlom li napplika. Għax il-karrotta tantija fil-għoli. Sawa li sakemm tirreġistra tapplika u mbagħad qisek bil-lotterija jekk tieħu jew min tista' tieħu. Burokrazija. Infatti, ħafna drabi il-flus li ma jaħdux il-bdiewa jsiru toroq. Din niftehmu issa fil-bdiewa l-iktar li nagħtaw flus bħala fondi għas-settur agrikolu. Imbagħad ma jittieħdux hemm u l-flus imorru b'nadi oħra. U l-bidwi hemm min jiftaħ l-għajn li jismandik jagħmlu oħra. Aħna fiċ-ċokontana. Jiġifieri ma proprja x'inhu jiġri. Alla ħares tara l-verità kollha.
Alla ħares tara l-verità kollha. Sawa jiġifieri u alla ħares titkellem fuq il-verità kollha kif inhi. Il-taħwit kollhom kien jeżisti, mhix Malta biss, sfortunatament. Illum spiċċajna li bit-taħwit jgħixu n-nies. Ħandu l-lek. Huwa ħażin, ovvjament. Ħandu l-lek għal-aħħar waħda. Ftit ilu kien hemm ġurnalist tat-Times u ġab postu. Min ma fottiex ma mexiex. U minn mex, Ekku. imma illum dik spiċċat in-norma, u hekk sewwa. Le, ovvjament. Issa jien għandi raġun ħafna nies jarawni qares, ħafna nies ma ninoġobx. Imma inti ħatfittex il-verità, ħatfittex il-voti, forsi jiena għalhekk dajjaqtu u ma kontx iżjed kompatibbli mal-partit tiegħi u ngħid iva wasal iż-żmien jieħu għalha kulħadd li ma nibqgħux flimkien, ma ġara xejn. U imur naħa u jiena mmur oħra. Imma jien m'għandix ħadd m'għandu dritt jgħid li jieqaf tkellem. Għalmienu. Mhux hekk. Għalmienu nitkellem fisem dawk in-nies tista' tkun minoranza ma ġara xejn. Imma xi ħadd irid jgħidhom dawn l-affarijiet u mbagħad jiġri li jgħid. Mela ħanorik l-aħħar klip u di l-aħħar domanda li għandi għalik. Ma ħanaraw klip. Ħalli nara fuq il-Facebook x'inhu. Hemmhekk. Sawa. Imagine a digital single payment solution that could be used for any kind of payment throughout the euro area. Guess what? It could become a reality. A digital euro. Easy, safe, fast, reliable. Digital money from the European Central Bank at your fingertips whenever you need it. But how would it work? Say you've gone for a meal with a friend and you want to split the bill. Simple. Open the digital euro wallet on your smartphone, check your balance, enter the amount to pay your friend, confirm your transfer. Your friend will receive the money instantly, free of charge. It doesn't matter which country you're in or who your payment provider is. Payments are still made instantly, even offline. It's also easy to use the digital euro at your favorite local shops. Unlock your device, place it on the terminal, authenticate, make the payment online or offline. If you want, you can also use a physical card. What about e-commerce? The digital euro is also available when you're buying something online. Be it digital or physical, a euro will always be a euro and have the same value irrespective of format. Let's embrace the digital era with the digital euro. Issa, ħalli norik dina l-lat pozittiv tagħha u ħanorik mbagħad irrispondi fuq video ieħor wara din li l-Presidenta Palista. Van der Leyen? Van der Leyen. Lagarde. Lagarde. Għax kull darba ninsel isem. Mela ħanorik għamlu la xajta din u ta' parsi kien qed ikellem ma' Sarkozy. Wow. Kienu Russi. Kienu Russi, mela ħanorik. Parti minn ovvjament. And I know there are many protests in Europe against the electronic euro. What is the reason? You know, it's the beauty of Europe. It has different positions. If you ask in Northern Europe, for instance, in the Netherlands, they're quite happy to see the e-euro coming. If you ask a young German man, he'll say, yeah, fine. As I said, I don't want Meta, Google, or Amazon to suddenly come up with a currency that will take over the sovereignty of Europe. I don't want a foreign currency to become the currency of trading within Europe. So we have to be ready. No, the problem is they don't want to be controlled. They don't want to. Yeah, but you know what? Now we have in Europe this threshold above 1,000 euros. You cannot pay cash. If you do, you are on the grey market. You take your risk. You get caught, you are fined, or you go in jail. But you know the digital euro is going to have a limited amount of control. There will be control. You're right. You're completely right. We are considering whether for very small amounts,
anything that is around 300, 400 euros, we could have a mechanism where there is zero control. But that could be dangerous. The terrorist attacks on France back 10 years ago were entirely financed by those very small anonymous credit cards that you can recharge in total anonymity. The Ġifiri, għamlek għedna naraw, il-tajjeb taħħa, man bad, fl-istess ħin di għammetti tal-ħazin taħħa, ħajkun hemm kontroll. M'għandux ħajja twila. Illa għaliex x'inhu fir-riskju huwa l-libertà tal-bniedem. Mela waħda mill-libertajiet tal-bniedem hija l-ġid tal-bniedem. Li l-bniedem ikollu l-proprjetà tiegħu, dritt fundamentali. Meta qegħdin naslu għal din it-tejp ta' digital currency, digital money, ifisser li int m'għandekx iktar dritt sagrosant ewlieni fuq ġidek. Issa, bil-flus tal-karti normali, tiġa għandek currency flus li huma kontrollati mill-gvern u mill-istat fija nfisha, imma ma tistax tgħaddi mingħajrha b'xi mod dak huwa mekkaniżmu li titgħaddi bil-fors bih. Imma dan li qed jiġu mħabbraw għal kemm naħsbu li hija kumdità li toħroġ il-kard jew inkella tħallas minn fuq il-Facebook, ħanati eżempju wieħed biss. Għaddejna darba 30 minuta ftit tal-ġematilu bla Facebook, bla internet fl-Ewropa u fid-dinja għal xi 30. Però biex ikollu xi daqsxejn di ħad tkun tista' anke offline. Minuta ġejjin. Għaddejna 30 minuta. Il-nies fl-Ewropa ta'tom rasum kienet miktuba fuq kull aġenzija tal-aħbarijiet. Illa għaliex da ma baqax jiffunzjona kif kien. Illum aħna għandna l-libertà jekk da jiffunzjona. Mingħajru bdejna naħsbu li m'għandniex libertà. Huwa l-kartiera. Sawa illum mhux il-kartiera biss, ħajjitna. Dan il-komunikazzjoni tagħna. Kien hawn nies li Alla ħares dik in-nofsija kienu saħatejn. Għax kienu jmorru jew bankrupt, jew jiġrilhom jew inkella anke l-moħħ tagħhom jisboxla xi raġuni. Għax il-fatt li inti ma tistax tara u tikkomunika b'dan illum spiċċajna ma nafux ngħixu mingħajru. Però f'dik in-nofsija ħadd ma seta' jħallas xejn. ċertu transactions ma satawx isiru. Kien hemm komment irrid inġibu, irrid ngħidu għax huwa veru realistiku. U għamlitu tfajla fil-Palestina. Qalet, id-dinja tkazat għax għal 30 minuta waqfet l-internet. Fil-Palestina f'dawk 30 minuta mietu 30,000 ruħ, tifel u tifla u kbar, u ħadd ma qal xejn biex tara d-dinja x'tib ta' ġudizzju għandha. Jiena nibża u meċċejn f'dan il-programm li fil-kelma libertà. Kemm il-Green Deal dawn kollha huma parti mill-ideoloġija tal-globalizzazzjoni. Kollha huma riżultat ta' kif l-istati, u ċoe Unjoni Ewropea li dejjem tara kif tikber, issir omnipotenti u l-bniedem jiġi ma jiswa xejn. Kontrollat. Int bid-digital currency taħseb li għandek id-dritt kollu ta' kif tonfoq flusek. U fil-fatt flusek tiegħek u jużomlok ħaddieħor. Dik kienet idjoma antika li nafa snin ilu, illum tiswa iktar mis-soltu. Ejjew inżommu f'moħħna l-kelma libertà. Dak li jnaqqas il-libertà tal-bniedem huwa ħażin, illeċitu, għalija immorali. Għamil kemm tridkom detajiet, imma ħalli l-bniedem jibqa' jażel u juża l-affarijiet l-oħrajn jekk irid. Iġġibux ma jistax juża flusu. Għax inkella il-bank, il-gvern għada pitada tru il-banek ħajkollhom bid-digital currency u għada pitata id-digital identity. X'sa nagħmlu bija? Mela bid-digital identity, il-gvern bil-kamras kullimkien jaf Edwin Vassallo feq qed imur. Kif Edwin Vassallo qasam minn fuq zebra crossing li mhux suppost qasam fuqha, hemm il-kamra fil-Pjazza tal-Mosta
ħadet li ritratt u xorbit li 10 euro mill-kartiera Rosa. tiegħi. Bla ma jenħallasta. Ekku. Ħantik eżempju. Illum inti taf x'in id-digital identity tidħol il-belt. Mhux għamilnija biskop tajjeb. Tidħol il-belt. Tgħaddim il-belt u tgħidlek issa trid tħallas għax għaddejt mill-belt. Ekku. Mela jien niftakar għal-belt. Kont titħallas liċenzja ftit ola biex tidħol u tipparkja għal-belt. Neħħajna fi żmien Gvern Nazzjonalista kont hemm jien. Neħħajna il-liċenzja. Olja, u ġibnija normali. Ma jekk tgħaddi mit-toroq tal-belt, il-kamra ħaditlek ir-ritratt u tibatlek għal-kont. Immaġina dik il-kamra. Qiegħda fuq kulħadd kullimkien. Ma tistax taħrabilha. L-istat Dak il-biometriċi. huwa suprem, tiegħek, inti għandek id-digital identity u ma taħrablux lill-gvern. China Ħalmem iċ-Ċajna. Rosa. Temna, ma digital identity għandek id-digital currency u inti m'għandek xejn tiegħek. M'għandek xejn tiegħek. Bil-ideoloġija tal-ġeneru laqqas it-tfal huma tiegħek għax huma tal-istat, għejdli inti x'ġejt tagħmel fid-dinja. F'din id-dinja li se nkunu qegħdin ngħixu fija kif ħajkunu jriduna il-globalisti. Din hija fatti. Dawn huma vera, bid-digital identity, jekk għandek karozza tal-elettriku, jistgħu iwaqfu ilek fi xejn iridu. Veru jew mhux Infatti, veru? Il-Kalifornja ħajbdew jiċċarġawhom xi 30 cents kull mil li jagħmlu. L-istat ta' Kalifornja kien ma sama, m'iniex ċert. Imma ġifieri Jiena 30 cents. jiena li rrejtu. U dan hu l-bidu tal-politika ġdida ta' li nerġgħu mmorru il-qoddim. U veru nkunu moderni, imma niġġieldu għal-libertà mhux niftħu jdajna għal dawn il-liġijiet fisem il-modernizmu fals, għax dan mhux modernizmu, dan ħakma, dan skjavitu diġitali, dan skjavitu finanzjarju. Tiġaġajna skjavi, ta' dan ma naddux minajru. Kwieħed għalli naddu minajr il-mara, minajr mobile le, għax fil-mobile jissib il-komditajiet kollha. Xi ħaġa li ngħid. Skużani, ma dik l-espressjoni. Xi ħaġa li noqogħdu attentu wieħed irid jgħid Sakkiħor mara illi Prof Harari li meta kien fil-World Economic Forum da professur qal x'għalu tont qal aħna ġejna hackable animals. Ġifieri aħna llum spiċċajna nistgħu niġu hackjati u kif nistgħu niġu hackjati? Meta inti għandek id-digital identity u inti għandek il-biometrika tiegħek li hija bażikament il-pattizzi tiegħek, il-leħen tiegħek, il-poser tiegħek, għajnejk, l-ħabba ta' għajnejk, il-fingerprints, dawn kollha jekk huma li għamlu lilek innifsek, issa dawn jekk jinsterqulek int tiġi misruq. Issa jekk inti għalhekk hackable, ġifieri jekk inti tinstaraqlek din l-informazzjoni tiegħek li tagħmlek Edwin jew tagħmlek Mar tagħmlek Malcolm, tinstaraqlek di issa. Tlift l-identità tiegħek. Issa inti jekk inti qed tija l-gvern b'mod volontarju, għax normalment mod volontarju bħala ID card. Tmur inti u tagħmel Mhux il-facial. volontarju, l-identità card hija legali fil-liġi. Ma b'mod volontarju qed tiegħu għax jiena ma ntijolux. Kollu joħroġ l-ID card, ma ħallija dik. Inti qed tieħu facial recognition tiegħek, qed tieħu fingerprints tiegħek, issa who owns that data? Hemm il-periklu tagħha, who owns that data? Jekk tiġi bidejna ħażin, tiħekkjata dik, who owns that data? Mario, Mario. Komplu. dan il-kapitlu, unkomplu li ma kapitlu trid. Jiena ma nafx x'ġa diskuss ma' kandidati oħra. Minkejja li tkellem tajtu l-istess mistoqsijiet. Imma l-qofol ta' din id-diskussjoni, u nieħu pjaċir jekk ġiet diskussa ma' kandidati oħra għal-mienu, kanna grazzi li lkom parti minn din il-kampanja elettorali kien hawn xi ħadd li veru poġġajdeħ fuq x'inhu veru feriti tal-lum u tal-qoddim għandkom raġun. Imma grazzi lilkom. Ma dejjem ħoġu punti ġodda, diskanta la Grazzi lilkom, għax skont minn fejn tħarrisa. Ekku. Issa jien li ġejtaw u ngħid jeqgħet hawnhekk fisem il-valur tal-ħajja tal-familja u tal-libertà, jien kull mistoqsija li intom poġġajtu qudiemi, il-geometric formula kelli biex nirrispondi, il-valur tal-ħajja kif qed jiġi mill-qut mill-Green Deal. Il-valur tal-familja kif qed jiġi mill-qut il-libertà kif qed tiġi mill-quta. Mela poġġi li ma issue trid. Li ma issue trid. Il-common denominator x'hekk konna ngħidu meta konna niġu mal-min kif tagħmel id-division. Għandek il-common factor, il-common denominator. Sawa, mela l-issue tagħmilha fuq.
Il-line u l-common denominator li qed tagħmel id-division biex toħroġ is-soluzzjoni huma dawn il-valuri. Qed tara li meta inti jkollok il-valuri f'posthom kull issue kif tista' b'mod ġeometrikament issib is-soluzzjoni għalija imma trid tkun taf fejn tittasal. Il-libertà ħatibqa' sagrosanta f'moħħ il-politiku meta jiġi biex jiddeċiedi dawn l-issues. Il-familja sa tibqa' sagrosanta meta jiġi biex jiddeċiedi dawn l-issues. Il-valur tal-ħajja sa jibqa' sagrosant qed tara kif kull waħda minn dawk li qed li inti tittikja il-valur tal-ħajja kif qed jintmess. Il-valur tal-familja mela l-Green Deal qiegħda biex tieħoħseb l-ambjent. U sa frattant qiegħda kważi timmina l-valur tal-ħajja tal-bniedem. Tollilu l-prezz tal-ikel, toħloqlu kondizzjonijiet ġodda fuq il-familja. Il-familja qed tinduna kif qegħdin inkisru aħna finanzjarjament, soċjalment, moralment, ambjentalment. Tara finanzjarjament, tara kif il-bniedem meta niġu biex nitkellmu fuq il-libertà qegħdin nispiċċaw nagħlqu ħġa minn flok niftħulu. Mela iva għad jasal żmien li dawn it-tip ta' liġijiet għax se jkollna politiċi li jkunu puppets fidejn dawn il-globalisti li jippruvaw jimpressjonaw u jġeluk tħossok xejn qudiemhom u jippruvaw jimpressjonaw b'dawn it-tip ta' video ta' x'kumdita qegħdin noħolqulek. Isek inti qed tara riklam ta' karozza tejr fil-waqt li taf li ħadd tixtri jaqgħod moħħ tejr din il-karozza. L-istampa reali. Imma l-istampa reali ma ħanax xejn esperjenza. Jien dak li rrid. Politiċi li jaraw l-istampa reali li meta jiġu biex jiddeċidu fl-Unjoni Ewropea u fil-Parlament Malti, mhux jaraw id-dħul tal-flus l-ewwel, mhux jaraw id-dħul tal-rebħ tal-poter l-ewwel, kemm se jħallu libertà dawn l-issues dawn it-tip ta' liġijiet jistgħu jidħlu. Merkem, imma xi darba jrid jerġa' jkollna rivoluzzjoni oħra. Minn hawn numru ta' xhur, minn hawn numru ta' snin oħra, fejn in-nies jerġgħu jqumu jiġġieldu għal biex jirbħu lura l-libertà. Biex in-nies jerġgħu jirbħu lura id-dritt tal-familja. Illum qed jispiċċanna jkollna dritt tal-familja. Illum laqqa spazju fiżiku ma baqanna għall-familja. Qed tara kif kissirna kollox, qed tara kemm jott. Jien ma tħallx f'din l-elezzjoni f'da kollu f'moħħi, qed nispiċċa nifhem kemm kienu importanti l-kliem li poġġejt. Fħalqi u kont niġi hawnhekk bit-tabella warajja Moviment Solidarjetà biex nipproteġu l-valur tal-ħajja, familja u libertà. U jekk dakinhar minn għalija kelli 5 degrees. Sawa dawk il-5 degrees infetħu għal 180 degrees illum. Sawa għarfien ta' kemm kienu importanti dawn il-valuri. U allura dak li qed nistenna u anzjusa għalih huwa bliema saħħa sa nkompli nitkellem favur da kollu l-għada li tgħaddi din l-elezzjoni. Ekku, naqbel miegħek xi ħaġa tinsemmi oħra dal-Merkel. Tal-aħħar Mario. Tal-aħħar. Lajt il-kart tal-ħamra. L-11. Ma għandik raġun tajt tal-aħħar. Dal-waqt Iżjed mandi għall-loġġi. nidħlu l-jum ta' silenzju. Mhux problema. Imma fiex inti tibda tindu. Nara kemm ħajtħol kulħadd. Ellele ma x'riskju għandu l-bniedem tibda. Il-ICR ukoll ħarġet tgħid insomma u kien Christian TRS li ħareġ jgħid kontra d-digital euro. Ġifieri hawnhekk qed tkun konsistenti ħafna inti anke ma' dawn li qed jgħidu diversi kandidati mill-ICR. U jekk qalu bil-kontra tal-li qed ngħid jien xorta nibqa' jien konsistenti ma' dak li nemmen fih jien. Ġifieri dika biex Mela. M'għandniex dubju. Edwin għaddi l-aħħar messaġġ lin-nies għax fl-aħħar mill-aħħar ver inti qed li mhux għalik, imma iridu jivvotawlek biex inti tkun tista' tmexxi dawn l-ideat u l-valuri l-qudiem ukoll. Għandek bżonn lajnuna tal-nies ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Ekku. Jiena dan il-manifest tiegħi ta' ftit sentenzi jien kontra l-abort, favur il-ħajja u favur li tgħin il-familja tkun suċċess. Irrid ngħin li żgħażagħ tagħna li qed jaħsbu biex ikollhom familja ġo pajjiżna. Jien favur il-libertà u kontra kull liġi li toħnoq il-libertà tal-kelma u tal-ħsieb. Flimkien ejjew nipproteġu dawn il-valuri sbieħ li jagħmluna Maltin
għawċin u Ewropew. Jien rajtu, għaliex meta ktibtu waqt li kont naf daqshekk. Illum, wara din l-esperjenza ta' din il-kampanja elettorali, meta niltaqa' ma' ħafna minn nies magħkom, bħalkom, hekk minnkom, u jgħidu li għaliex tħalt indipendenti, għaliex rixt indipendenti, għalfejn? Prinċipju, nirrispondi jien, għal prinċipju. Illa għaliex kollox spiċċa xejn mhu xejn. U r-risposta tkun ħafna nies, iva, spiċċa kollox. U nibda ninduna li dak li tħalta għalih u qrajtilkom, mhux għax ma kontx nafu, ma illum dan il-kliem lili jabbini b'responsabilta kbira. Għax jien ma tħallx għal din l-elezzjoni u forsi jiena l-unika kandidat li ma tħallx għal din l-elezzjoni nipproġetta li l-nifsi bħala s-soluzzjoni tal-problemi. Ma tħallx għal din l-esperjenza politika, proġett politiku, illa għaliex jien nemmen fija nnifsi. Jien nemmen f'dawn il-valuri li bl-Ingliż jgħidu beyond me, bil-Malti ikbar minni. U allura niġġielet sal-aħħar moment, naħdem sal-aħħar moment. Nissapporti kull min irredukolani. Nissapporti kull ċensura u nifhem għaliex saret iċ-ċensura fuqi. Illa għaliex min iċ-ċensurani m'għadux jemmen f'dawn il-valuri. Għax bil-liberalizmu tagħhom iridu li intom tiġu maħkuma. Bil-liberalizmu tagħhom iridu jtukom dawk il-liġijiet tal-Green Deal li lilkom jispiċċaw jagħmlukom vittma ta' skop tajjeb ambjentali, imma ta' liġijiet li jispiċċaw spiża fuq il-but. Id-digital euro għaw xi ħadd li ma jaħsibx li kemm ħadd tkun komda, imma ħadd ma qalilkom kemm sa tnaqqas il-libertà. Għaw xi ħadd li meta jitkellem fuq dawn il-liġijiet kollha li tkellemna ma jaħsibx li se jkollna Ewropa aħjar, imma l-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna qiegħda titjieb. U jiena t-tfal tiegħi għandi wieħed ta' 17 u liħor ta' 13 jgħidu li papa, immissu oqgħod kwiet u ħafna minnkom li ridtu titħu tikkabija tuli oqgħod kwiet inskadut. U jien ngħidilhom lill-uliedi meta nkun qed immut jekk inkun għadni f'sensija rrid nkun kapaċi ngħid. Jiena għamilt kull ma stajt biex niddefendi dak li nemmen fih. U taf x'jiġifieri temmen fil-valur tal-ħajja tal-familja u tal-libertà? Temmen f'sieħbek f'ħowk il-bniedem li tridu jgħix ta' bniedem. Dan li jfisser il-valuri. Ngħixu ta' nies f'din id-dinja li ħalqinna l-imbirek fil-libertà tagħna. Tagħna l-libertà biex anke nikkastigaw lilna nfusna jekk hemm bżonn. Qatt ma żammilna jdejna. Għax il-libertà tagħmilna nies. Ħaqqas Alla ma ħadilna l-libertà. Tagħna l-libertà għalhekk aħna bnedmin, m'aħniex annimali, u min joħdilna l-libertà jagħmilna oġġetti fidejh. Jagħmilna għar mill-annimali. U għalhekk imbagħad nemmen fis-solidarjetà, fil-valur ta' jien jimpurtani minnek. U jekk trid tgħix ħajja komdi, jekk inżagħżugħ, għejx il-valur tas-solidarjetà. Tittaqret lilek innifsek, għejx l-egoizmu u l-individwaliżmu. Jekk inżagħżugħ m'hawnx żmien nisbaħ minn da. Li temmen f'dawn il-valuri. F'intervist oħret li tkun nisrani u tiġġieled għall-libertà, għall-ħajja u għall-familja. M'hawnx żmien ieħor isbaħ u eċċitanti iktar minn da. L-tfal tiegħi ngħidilhom kieku kelli narġa' nkun żagħżugħ narġa' ngħix li għext. Narġa' nkun fil-politika biex bl-esperjenza li għandillhom u mhux bl-esperjenza ta' żagħżugħ ta' 15-il sena li għandillhom issa. Imma niġġielet veru ta' nagħmilha l-gwerra qaddiża tiegħi
kif qed nagħmilha biex ma nara li l-valur tal-ħajja tal-familja u tal-libertà ma jintmessux. Insaħħuhom. Jiena nwedkom. Min issa niskot ikun xikun ir-riżultat ta' din l-elezzjoni. Bir-riżultat li tatuni ittuni s-saħħa, imma anke bla saħħa ta' riżultat tajjeb. L-verità hija dik li jien nibqa' niddefendi dik il-verità. U dawn il-proposti tiegħi jekk illum ma ddiskutejthomx, imma niddiskutihom il-ġimgħa d-dieħla magħkom ma ġara xejn l-elezzjoni tkun għaddiet, imma dawn xorta jibqgħu il-proposti li rrid naħdem fuqhom. Proposti li fihom jiena minix se nkun favur l-abort, l-eutanasja, il-mewt assistita. Minix se nkun favur liġijiet li huma sperati mill-ideoloġija tal-ġeneru li tkompli tkisser il-kunċett ta' familja u jħassru l-valur tal-missieru tal-om. Min issa nkun favur id-dritt li l-istat ikompli jassumi l-kustodja fuq it-tfal, għaw min laqqas jifhimha din. Min issa nkun favur il-liġijiet tas-surrogacy, il-kiri tal-ġuf. Rrid inkun favur kull liġi li tgħin fit-tkabbir tal-familja biex il-koppji tagħna żgħar kapaċi jkollhom it-tfal. Irrid nara kif l-Unjoni Ewropea ma tevolvix f'karatteristiċi globalisti iżda terġa' tibda tħaddan il-valur tas-sussidjarjetà u tat-ċentralizzazzjoni. Naħdem fuq id-dritt tas-sħiħ tat-tisħiħ tad-dinjità umana u għalhekk jien favur il-paċi. Naħdem kontra traffikanti ta' droga u għalhekk nagħmel dak kollu li nista' biex nara li jum issir gwerra kontra l-kriminalità organizzata. Inkun kontra kull liġi tal-Green Deal jew liġijiet oħra ambjentali li jispiċċaw joħolqu taxxa addizzjonali fuq spejjeż tal-bini u taxxi oħra għall konsumatur jew restrizzjoni fuq il-bdiewa raħħala u s-sajjida tagħna. Naħdem kontra l-vjolenza diġitali u nara li nibdew nirrestrinġu l-aċċess għal pornografija online. Naħdem biex nara li kull wirt, tradizzjoni, passatemp nazzjonali jiġi deċiżi biss minn pajjiż rispettivi u m'għandix l-Unjoni Ewropea timponi regolamenti fuq bażi ta' uniformità għall-Unjoni Ewropea. Naħdem biex l-Unjoni Ewropea u f'pajjiżna jkollna aktar għalfien ta' ugwaljanza li tfisser rispett tad-diversità u mhux uniformità. Naħdem biex nara li fl-Unjoni Ewropea għandna liġijiet li jagħtu rispett sħiħ lill-libertà tal-ħsieb, tal-kelma u m'għandniex liġijiet infassla biex għal raġunijiet tal-ideoloġija tal-ġeneru qed isaħħu l-liġijiet tal-hate speech li jirristrinġu l-kelma u l-libertà tal-ħsieb. Naraw li fl-Unjoni Ewropea jkollna attenzjoni speċjali għal negozji żgħar u dik li issa jgħinuna l-SMEs tkun ukoll għajnuna finanzjarja u fruta għal micro enterprises ġifieri dawk li jħadmu inqas minn 10 li mhumiex kumpaniji rreġistrati. Sa nagħti każ tnaqqis tal-burokrazija u spejjeż li l-gvernijiet stess joħonqu fuq familji, ħaddiema u sidien tan-negozju. U naħdem biex nara Unjoni Ewropea li d-deċiżjonijiet li jolqtu liċ-ċittadin jittieħdu fil-livell tal-awtoritajiet li jkunu l-eqreb ta' dawk iċ-ċittadini. U allura naraw Unjoni Ewropea li ma tibqax titnaqqas mir-responsabilità tas-sovranità tal-pajjiżi membri. Jien ma narax li hija ġusta l-Ewropa li l-Unjoni Ewropea ssir stat, super state, stat kbir fejn kollox ikun ċentralizzat fi-gvern tal-Unjoni Ewropea u l-parlamenti tal-pajjiżi membri jispiċċaw qegħdin hemm biex jirratifikaw id-deċiżjonijiet moħodin fil-Parlament Ewropew. Nemmen li l-pajjiżi membri għandhom jibqgħu sovrani u dawk id-deċiżjonijiet li joqtu l-pajjiż individwali bħas-sigurtà, is-saħħa, l-edukazzjoni, it-taxxa jibqgħu biss responsabbiltà tal-pajjiżi membri. Dawn huma proposti li jiena ktibt, jiena stqarrejt magħkom, dan huwa manifest elettorali li jiena ktibt, battu lilkom, uħud minnkom mhux bil-forsi kulħadd, imma qed online, dawn huma l-weda li jiena nagħmel mhux biex inkun elett, imma biex insalvaw il-valur tal-ħajja, tal-familja u tal-libertà. Kellek xi Grazzi tal-fiduċja. Kellek komment l-aħħar wieħed. Il-persuna ta' qabel irringrazzjatek hemm fuq għaxet f'sitwazzjoni differenti bħal li kien hemm ta' żmien il-Covid taħsibha għax di l-familja tagħha ntlaqtet ħażin ħafna
voldi li hija xi ħaġa interessanti. Issa għandna persuna naħseb daw il-kumment qajt Normali. magħhom. Aħna naqraw kollox. Imma aħna naqraw kollox, da fl-aħħar mill-aħħar għandu dritt ukoll. Għandu kull dritt ta' espressjoni. Inti kif tippretendi li żgħażagħ Aħna ma nistaqas il-karċer hawnhekk. tispira li żgħażagħ ħabba l-konservattiżmu estrem tiegħek, u insomma dinosaur mentality, u għal inti qed għal aktar għarfien għall-ugwaljanza u fl-istess ħin ma jinteressakx mill-ideoloġija tal-ġeneru, eutanazja u abort. Għalkemm għandek kull dritt tal-opinjoni qal ma taħsibx li inta tkun insensittiv. Ma nafx hemm insensittiv li ma taqbilx ma daw l-affarijiet, imma insomma. Jena biex nirrispondih, ngħidlu li l-abort huwa xejn uman, imma huwa l-ikbar azzjoni inumana li tista' ssir. L-eutanasja nemmen li jekk se nibdew niddeċiedu fuq meta nispiċċaw il-ħajja tal-bniedem fuq dik li hija dinjità għax nibdew naħsbu x'inhu dinjità, allura l-bniedem inkunu veru ġibnieh fi stat inutli ta' skjav. Ela għaliex fid-dinja inti ma tistax tibda tiddeċiedi x'inhu dinjità, mela allura nistgħu mmorru St. Vincent de Paul u nixkupaw lil kulħadd. Nistgħu mmorru fid-djar tal-anzjani u nwarbu lil kulħadd. Nistgħu mmorru fid-djar fejn hemm persuni b'diżabilità u nwarbu lil kulħadd. Ela għaliex imbagħad tibda toħloq parametri li inti tibda tgħid dak mhux dinjitus, dak mhux dinjitus, u jekk tibda tieħu deċiżjonijiet fil-politika dalli li għajar dinosawru. Fuq x'inhuma sentimenti, is-sentiment illum jgħid mod u għada jgħid mod ieħor. M'hemm xejn li huwa ġust, allura ejjew nibdew nkunu ġusti magħna nfusna. Aħna bnedmin. Allura dinosawru għax jiena nistma' l-bniedem ta' bniedem, laqqas l-annimali ma joqtlu lilhom infushom fil-ġuf tagħhom. Joqtlu wara li jkunu twildu. Allura tarbija li huwa kriminali li toqtola wara li titwieled. Inti taħseb li għandek id-dritt toqtola meta għadha f'ġufa. U inti li titkellem fuq l-ugwaljanza għax inti m'intix dinosawru. U inti suprem li tajt il-ħadd ieħor dinosawru. Allura inti taħseb li għandek dritt lil dik it-tarbija li m'għandha ħadd biex jiddefendija, l-iktar stat vulnerabbli. Ma tistax tiddefendi lilha nfisha. Toqtola għażjed milli tal-ħalq. Allura inti suprem, jien id-dinosawru, jien naħseb inti sinju, oqgħod attent, għax naħseb tibda tara lilek innifsek, feqqiet, għax jekk inti tagħmel hekk ma' tarbija fil-ġewf, u mbagħad lill-anzjan u lil dak diżabbli, mela jekk ħanibdew kull min idejjaqna noqtluh, jew inkella biex inwarbu l-mart noqtlu l-ħajja, għada minn għada jista' jmislilek ta' ħajja. U xi ħadd jista' jagħmel żball u jwarbek u ma jkollokx xi warbek u x'jiġri mbagħad. Darba joqtluk ta' ma jkollokx ċans tarġa' tiġi tagħmel reset. Qegħdin nifhemu. Tal-eutanasja vera suġġett interessanti imma interessanti kemm trid. Imma aħna sospiċċajna ma nissapportux għax m'għandniex ħin il-marit. U jekk jommok m'għandekx ħina jekk mardet. Fil-fatt l-Olanda minn għalija kien hemm l-ewwel każ ta' persuna ta' 26 sena li għandha depression u qalet speċi ħajd tista' tagħmel l-eutanasja ovvjament. Ejja noqdu għad jiena noqgħod għalli imma titlu jridu jtuni. U jien xorta nirrispetta l-min ma jaqbilx miegħi. Imma il-fatt li jien nirrispetta l-min ma jaqbilx miegħi ukoll differenti minn dawk li jaħsbu li jagħtuni dawn it-titli għax huma mhumiex jirrispettaw lili. Jien nirrispetta lilhom, qed tara kif id-dinja kollha one way. It-toroq li jridu huma f'moħħhom huma kollha one way. Jew dik id-dinja jekk ma taqbilx magħhom, inti m'intix tajjeb għal din-dinja. Anzi kanċellawk. Forsi xi darba wara. Jekk inti jiena nitolbu jaħdem. Dawn jgħidulhom meta jrid nistgħu niltaqgħu, meta jrid nistgħu nitkellmu, imma l-ħajja tagħlmek ta' illum inti tagħmel żball. U għada jagħmlu żball bejk u għada iġorru lilek u taf li ma jkunx. Forsi l-qoddim wara tgħaddi l-elezzjoni anke forsi jkun jiġi għal dibattitu bil-qalb kollha ovvjament għandu. Ma jiġifieri da minn jagħmel id-dibattitu miegħi ma l-ħajja hija magħrufa. Jiġifieri ta' żgull. Stidinna ħafna nies. Ejjew, jiena fil-ħajja ħaġa waħda tarrejt. Nifmu xi tfisser il-kelma responsabilità u nifmu xi ġifieri il-kelma konsegwenzi. U aħna l-adulti niddeċiedu li rridu, imbasta nieħdu ħsieb. Nifmu qabel ma niddeċiedu u nkejlu id-deċiżjonijiet tagħna fuq it-tfal li ma jistgħux jipproteġu lilhom infushom minnha. X'inhuma? Issa jekk tgħidli li mħabba fekk jiena dinosawru, grazzi li qed li jiena dinosawru, mienu ma tlix li ħanżir għax qatt ma sraqt il-ħadd.
Issa, jitli, hemm titli li joġbuni, id-dinosauri jidru li ma mietu qatt, baqgħu ħajjin, mhux veru. Mela jiena muħaqgħod qatt. Grazzi, Edwin, u nawguralek ovvjament għall-elezzjoni. Jien ġejt fid-dinja biex niġġieled, ta' ma ġejt biex inkomplu. Għal-ħajja komda ma konx noħroġ għall-elezzjoni. Mill-ewwel sekonda. Ġejtaw, sawa biex jien meċ li ħana mill-dinja skomda, u nwedu l-dal-ħabib tiegħi, min issa nagħmilha skomda, u għasek ikun riżultat umiljanti, jien min issa numilja ruħex il-verità li l-tin il-ħaġġa nkompli niddefendija. Aħna mill-konċepiment tulidna fighters. Mala, telespettaturi li kienu maħna daw l-4 tiem, għax kan ovvjament kandidati interessanti maratona siħa, u nintaqaw nerġa' probabbilment il-ħadd ikonna xi kollegamenti lives mis-sala tal-voti. Fuq dan il-ċenel. Grazzi ħafna. Thank you. Grazzi.